We are made in the image of God. If my God is an electromagnetic wave, I am his son, Christ is his son. L-engineering hija inconceivable. Ba naħseb ilna dejn il-fuq minn 5 sigħat. 5 sigħat. Ejja. Di l-awtorità ta' ċerta nies li meta tiġi jassiw in-nom minnu ir-responsabilità bil-berritta minżel kollox bil-pensijiet. Ismetru m'hemmx għalfejn tinżel isfel ta' tara kif ħarżen, meta nles niġi ngħidlek. Imma jekk tinżel niżel bela kafè miegħek, fim? Għalih. Gozo Channel ta' da kienet isuq mhux l-HMS Destroyer. Jien antik soluzzjonijiet, imma nkunu waħedna, mhux fuq il-podcast. Narakom il-ġimgħa d-dieħla. Bir-telefon ngħidu kemm mal-buzz. Mill-waħda neħbu tnejn. Nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Mela, tlaqna? Sfortunatament, meta jenetlek fuq Borġ Kostanzi u Ġużu Aquilina unek, huma għamlu l-istess reazzjoni li lejja, sħabi stess, meta ġejna biex nilqu professuri. Dak li ma kellhomx per esempio degree. Għallu li straight man għallu li illi minn għandu PhD, per esempio, mux tajb għall-amministrazzjoni, mux tajb għall straight and plain ta' jina mux tajb għall-amministrazzjoni, jina tajb biex nkun noqgħod ngħix fil-laboratorju, nagħmel l-affarijiet hekk. Jina iruni għax nagħmel da. Mux, sorry, f'moħħi dik ħajja li preferi not. Jiena personalment l-amministrazzjoni n-nobboda. Speċa hija ħafna iktar sodisfaċenti naħseb fil-laboratorju. John, isma' minu fl-amministrazzjoni u fil-public life għandu xi ħaġa nieqsa. Ok? Bħal pilot. Il-pilot tittipumpjah biex jieħu dak ir-riskju. Meta tagħmillu ajruplan, jien nagħmlu l-ajruplan u vapur u dak kaptana da kollha tittipumpjahom. Il-militar kollu tittipumpjah, it-tek prosthetic aids biex ġallu jaħseb li huwa super omnipotenti, ma l-veru biex tagħmel business u tikollok turizmu l fer. Huwa ċans li dak se jmutlek hu. Wara dik l-uniformi, wara dak il-pompa, wara dak ħafna reazzjoni ta' retturi, uniformi ġol orti. U l-pulizija għandhom dal-kappelli u rejtek jiena u tapposta. Dak huwa intenzjoni wara shape. It-tfajla il-best eyebrows li għandha ħadi, dak kollu naqra just like that, lashes li għandha hu. U l-lipstick li qed tagħmel, dak huwa kollu intenzjoni hu. It's very simple. Aħba tgħidlek x'inhi hu, just like that. Ovvjament mhux qed ngħidu li għadha l-aħba. Le. Imma l-eyebrows ara. In-naturijek, tqajjem il-monotonija, ġentilezza, eċitament u aggressività. B'dak li tgħid u b'dak li tpenġi shape jgħidlek. Il-ponta hija aggressiva, straight line huwa monotonu. Kurva hekk hija ġentili. Kurva qiegħda hekk, hemmhekk matematikament dik id-dawra hemm qed tibdel is-center of radius. Hemm l-eċitament. Iġifieri nokkra ta' tfajla u lipstick qiegħed hekk, fimta, u bil-ponta dak għas-seks ma tridux produttiv, trid sess aggressiv, xi qed tgħidlek. Meta tagħmel l-eyebrows aw bil-ponta, she's telling you a lot, she's not a good girl. Qed tistiednek. Qed tistiednek u kifu. Just misluta. Penġejthom hawnhekk. Penġejthom. Ħannara misluta del. Jiena nirraġuna naħseb jienu. Tfajla ġejja l-università, jusera l-knisja. Tajjeb. U dit tħalli la femminità. X'ma sabiħa, fimt? Femminità, jiena rrid mara femminili ta' meta żewġ femminili rrid ta'. Ma rridtix, mbagħad kollox jiffollowja wara, imma b'dinjetà. Imma l-femminilità mhux femminizmu ta'. You know what I mean? Issa, għara titħallijela t-tfajla naturali, jiena t-tifla tiegħi hekk għamlet, ħallejtiela. U meta t-tifla tiegħi uriet illi trid tagħmel lipstick qed tilha l-isbit mara. Ixtrila dak kollu li hemm bżonn. Tħallix tisraqlek li hekk. U hekk għamlet. Mela din misluta. Meta t-tifla tiegħek waslet għal żmien biex tagħmel il-lipstick. Xtajtilha kollox. Qedtilha. I didn't never told her not to do it. Imma tagħmlu hekk kif? Omma hekk tagħmlu l-lipstick. Fimta? Jien ma mpejjibx. Fimt? Jiena
Anyway, din il-msied. Għalfej relevanti jek babes u le? Ħanqaw għal-Freud għawek? Għax it-tifla tagħmel bħal-omma u bħal messiera. U ma babes biex ma tijomx, biex ma tijiex. Ġo, sa ngħid xi ħaġa li ma nafx x'ċers minna. Dak in-nies kollha li jiena għamilta magħhom ġol Ingilterra u kienu jmorru Londra jaraw affarijiet nisa arwenin bil-Malti u pornografija, fimt? It-tfal tagħhom kollha marru żmerġ. It-tifla tiegħi sissa għandha tfal tagħha. Tifla tiegħi meta kienet ħirġa ta' 17-il sena ġew għalija d-dar ħadd pjaċir rajta libsa puliti jiena ta' finti nieżla toħroġ ma' sħabha. Bil-lipstick da kollu. Wara isu 15 minutes terġa' tiġi lura. Di. Ftaħt il-bieb, rajt it-tifla tiegħi Sara jisimha. Qed ġara Sara. Għatli dadi, għatli daqsek tlaqtom. Tela ġġarajn. Għatli dadi, kif nżinna minn hawnhekk il-Kalkara u ġejna ma' roundabout ta' Bormla biex jitkessaħ id-driver kollha bdew għaddejn wrong way round the roundabout. Għettilhom stop, daqsek, dar, u ġiet id-dar. Issa, kelli sħabi jiena well to do, ħafna iżjed minni. It-tfal tagħhom kienu pumpjati, fimta? Sajna kelli jottijiet għamilni jina u ħija. Kelli kollox, aeroplani għamilna ħahna u koll tirna, mxin ġawi ħija, tirna bl-aeroplan, waqfitlu l-magna u koll fuq il-mistra insomma. Bajraplu li bnejtu għantu stejjer, bro. Ejwa, għalek jina għatlek, jimman darba wieħed li kellu. Nibqaw fuq dan il-punt, nibqaw fuq dan il-punt. Anyway, mela. L-għalma kun setajdi fuq il-ħbib tijak li għallom il-flus. Daka, it-tifla tiegħi għallim tal-mutur u għallim tal-karozza meta kellha 10 snin. It-tifla tiegħi kien tirkeb fuq il-mutur fuq bil-wieqfa fuq il-handlebars kważi tibbalanzja ħalfarek biex noqogħdu nitmelħu hekk waħedna. Tajjeb, kienet tibbalanzja meta kellha 10 snin di. U t-tifel tagħha nixtieq nagħmlu hekk issa wkoll, fimta? Jiġifieri it-tifla tiegħi marret l-Awstralja waħedha mal-kokkudrilli, kriet aeroplan, għamlet loops għandha ċertifikat tal-aerobatics. Waħedha kienet għaddera ta' aeroplan, marret fuq da kien biplane għaw xismu Tiger Mothfin. Għandha ċertifikati, nurjulek. Għatlu tini t-tira, insomma, għaxina ħatta kemm il-darba t-tir, u saqtu l-aeroplanu, għattela kif s-su. U di marret l-Australia, kien hemm daxxieħ, insomma, għalla, yes, I'll give you a Tiger Moth. Għalla di għadi fuq loop, għallu no, remettiet, għara ninżlet, għalla no, it's all right. Ġifiri, fim d-libertà, mhix ħażina, imma il-lipstick li għamlet. L-inħoss li żrajt fit-tifla tiegħek kienet sens ta' avventura. Mingħajr il-bżonn li dik l-avventura tkun oxxena. Kif għamlet lili? Interessanti ħafna. Di jara, li ma misluta. Dak il-Finlandiż li għatlek, dak il-ġgant hemmhekk. Li ma misluta. Taħseb li t-tifla tfajla insomma mara li ġeja fil-klassi tiegħi biex tisma' nitkellem fuq l-electromagnetic fields. Li ma misluta għandha tiġi meta tkun fil-klassi kollu xi 30 ġuvni. Mhux l-istilla hemm l-istat iż-żgħira. Fimtni? Fimtni. Issa, jekk waħda il-mara tiegħi nidla, jekk il-mara tiegħi pereżempju jew it-tifla tiegħi sejra dans jew xi wedding, li ma misluta tħaff nidla biex tilbes jien. Jien nidla jekk nara tilbes li din nidla nżaħħa minn hemm ilbes oħra għax l-okkażjoni u titkessaħ. Jew l-aggressiva jew is-senswali ma nafx skont l-abtit tiegħek. Id-dejnti li waħda di tal-ponta. Of course. Dan waħda ma mhux dejnti hija aggressiva. Dan huwa suġġett tantu naturali, fimta, tantu naturali illi ma nafx għandix nuri għadi, fimta illi waħda mill-dak tiegħek ġiet li bsajek. Ok, u inti bdejt ħares liha. Kif bdejt titkellem, da għaw bdejt ċaqlaq. Very nice kienet. Il-mara kienet onesta, bellezza. Imma dik meta marret id-dar qabel ma ġitaw, ħaretet liha fil-mera. U kull mara bħal ħaddieħor tajjeb tgħid jiena m'iniex eċitanti biżżejjed, ma tix tkun monota, qed tifhem? Allura tibda tagħmel dik il-linja. U tiskanta, jitaf meta l-linja tkun eċitanti.
Fimta? Bl-istint. Bl-istint. U di derila illi għandha tagħmel dik, mhux skullata. Fimta? Mhux skullata, l-iskullatura hemm ħafna dawn l-iskullaturi li għawaw tarhom, daw kollha messaġġi differenti u veru. Imma di ma kellix il-kuraġġ tagħmel di, imma għamlitlek xi ħaġa bil-Malti li very clever, very feminine, fimta, very bl-istint li taf xamlet, jekk nadilesta toħoqata dik. Fimta, x'kien qed tagħmel lilek, jiena naħseb li indunajt. Le, ma naħsibx li għamlet għajn, naħseb Le, na. li speċta il-messaġġ li. Eżatti. Speċta li forsi titqis femminili. Yes, of course. Li għandha dritt, fimta. U jiena meta kont nagħmel systems of knowledge. Li min kont inkellem, jekk naraħ mhux interessat fl-iskola, tajjeb kont naqbiżlu. Fuq il-messaġġi li għatu, per esempio, sports cars. Fimta? Biex tabbi. Inti taħseb se tabbi bdi? Jenija ta' Ma fimt il-mathematics behind there. Mhux hekk li. Qed tifhem, għaw daw l-affarijiet li meta l-istudenti ma rridux jafu bl-iskola, jien kont nibdel l-intonatura. Fimta? Imma bdebt ta' matematiku, ma nitkellimx fuq il-mathematics, fimta? Il-function. U ħakkem il-darba kien jgħidu, li surpu l-użu tal-lipsticks, l-użu tal-eyebrows, l-użu kif nittefi l-awwelem, fimta? Bajdu, il-libsa ta' t-tix tal-mara tiegħi għamil tajjena, u l-libsa tiegħi tal-gonga jien ħetta ta'. Għax kien hemm xi ħadd għalli jekk tiżżewġ xi ħadd, il-mara tiegħek ma tafx tħejtu. U se jkollok diffikultà. Għetlu jekk ma tħejx il-mara tiegħek ħajtienu, għalmen taf tħejt. U l-Ingilterra jiena ma tant qajt ma xi faqar. Mhux tlab tal-jom, għax din issa reliġjon u politika, mhux titlob, jekk tippromissja, inti tagħmel tiegħhom, mur tiegħhom. Aqbad labra l-ħjata, strajna drab, ġifieri, u fassalt, ġifieri coat, u libsa l-raġel, libsa l-mara, libsa t-tfal, u ħettom jiena, ġifieri fassaltom jiena, u meta ġejt bil-going away, jiena tiegħi, oħta mill-Awstralja batetna tweet sabiħ mill-Awstralja bil-lezza. Drab, ħetta jien tiegħi, għax kien hemm xi ħadd kien qal li l-mara tiegħek ma tafx tħejt taf inti, qed ħejt jiena, qal min taf tħejt. Qed ħejt u mhix inġinier jiena, I can do it, it's only change material into a shape. U l-ġeometrija taħseb ma nafx ħadd ma jaf ikejjel jagħmel komma, min jgħid jaf ħajt ħafna nies Maltin qas jafu jagħmlu komma jagħmlu asimetrika. U system of knowledge, dak kont nagħmel jien kont nistaqsi mistoqsijiet il-labra tal-ħjata tal-magna għandha slot u labra tal-ħjata tal-dej m'għandi slot ħadd ma jafa. Ma jafix. Għalfej. Għax meta tinżel labra tal-ħjata tal-magna, tgħaddi ħafna fastek. U jekk tħalli l-ħajta ma' ġenb il-labra, dik il-friction taqtaħħa l-labra, il-ħajta. Allura tgħaddi minn ġo slot. Fimta? U l-ħajta ma tmiss mal-drab. Imma insomma. Imma meta jiena qed il-daw x'ismhom. Meta il-ħadd li qed nagħmel going away jien tiegħi. Anki tal-mara tiegħi ddiżinjajniha anki t-toga tiegħi iddiżinjajta jien, ma rridx jagħmlu l-istolijiet. Iddiżinjajta ħadd ma jafx tfisser toga. Jekk iddaħħal idejk ġol komma, it-toga qiegħda biex saħnek. Il-kasħa tal-kastelli qabel u dik il-ħud qiegħda biex saħnek, fimta? Ħadd ma jafx tfisser. Jien għamilta bis-slit ġo sides hawnhekk, qed tifhem? U hawnhekk qiegħed sikkat. Biex ma noħroġu minn hawnhekk u jdejja jkunu sħan. Il-ġeometrija tant ħalet diffiċli din l-imbirka, ma rridx tagħmilili, għamilta jienu. Issa meta għamilt il-going away, il-biss il-libsa, l-mara qalula ikkopjajniha minn Lady Diana. Mentu mhux veru. Aħna konna għamlet il-libsa il-mara tiegħi. U wara ftit iż-żewġa Diana, bl-istess design. Imma aħna iż-żewġna wat waraha, fimta qalu li aħna kopjament mhux veru, il-mara tiegħi. Għamlet il-libsa. U jien għamilt il-go, meta mmod ma għaj. Li xaħat saqsejtu, tġidilek mill-libsa tiegħek, għalli kam kontu puliti u bit-tweet tiegħek.
daw n-nies li qaluli li jekk inti il-mara tiegħek ma tafx tħejt, u inti għax ħasbu li dak iż-żmien mhux se taħdem il-mara, ma kenix dik finanzjarment dejjem konna mhux ħażin jiena u l-mara tifhem. Imma jiena ħedt għall-pjaċir tal-inġiniering tagħha. And it's beautiful, it's wonderful. Meta jiena nara da u xi ħadd quddiem just like that, nippikjah. Jiġifieri dawk huma l-intelligenza li rid fl-iskejjel tagħna jien, fimta? It's all so natural, so beautiful. Imma daw l-affarijiet ma jiġux malma fl-iskejjel tagħna. Għalfej għax hija teorija li mhux. Le, għax hija below il-kelma. Jekk taf tispelli u taf tikteb, inti aħjar minn dak kollu li madwarek hawnhekk. Imma daw l-affarijiet nagħmluhom fis-sens fl-iskejjel ngħid l-università, fis-sens l-affarijiet li tagħmel inti l-matematika, l-inġinerija, il-fiżika. Too late. Il-bniedem li jiġi l-università jkun ġaqiet instigat li se jmur fil-kelma. Allura kif fil-fema tiegħek kif għandna intejbuha is-sistema edukattiva preżenti? Wella ngħidlek pajjiżi li fil-gvernijiet tagħhom għandhom inġiniera, ir-Russja pereżempju, mhux ir-Russja, il-Ċina, ir-Russja wkoll kellhom, ġifieri il-Ġermanja għandhom fimta. Franza wkoll għandhom. Hemm sens komun ħafna iżjed minn dawk in-nies li huma avukati u tobba u accountants. Hemm ċerta upbringing. It can be a bit too late. Di pereżempju tara di dawn huma odot ta' surgery. Dawn nsemmu jew jiena għax hemm ħafna clumsiness factor fil-newsom. Jiena teorijaj darba offrejt li nallem workshop technology l-surgeon. Ma tarax għalli, le, xej. Ġivi jiena da, għax surgeon juża di, u aħjar minni. Li jiena nagħmlu da. U da ma kif id-deduċejta dik? Għax jinkisru. Inti ovvjament tajt li s-soċjetà tqis li s-surgeon primot huwa aħjar minnek. Kif wasalt għal dik il-konklużjoni li. Għax ħalsu iżjed murra l-paga ta' surgeon u tiegħi. Jien għandi qualifications da minn surgeon u minn tabib. Murra l-Navy u l-Army id-daħal tabib, uffiċjal commander li ziblu. Murra l-isptar. PhD fl-engineering. L-Ingilterra jieħu 40,000 u clinical da jieħu 150,000 pounds. U ejja, come on. Għalek se kollassa kollox, għax jiena clever, tlaqt. Jiena għandi medalja ta' ġeħ Repubblika u. Meta jiena kont inkisser moħħi, ġo kamra bħal di, nirranġa l-armamenti biex nipproteġi lilkom. Tajjeb, waħdi. Moħħi rrit jaħdem 98%, ħanidew, bat 2% użom biex immur nisfen neja kont. Meta rajt kif qed irrispettani, tlaqt, qed se nagħmel minn flok jiena nimla l-kaxxa ta' Malta x'kont naħdem id-dockyard. Inti taf l-ekonomija kif taħdem, jekk familja toqgħod il-mara tiegħek kuljum u tgħidlek kemm inħobbok u nħobbok, qed tmutu bil-ġuħu. Xi ħadd minn dik il-familja jrid bil-forsi joħroġ mid-dar u jaħdem. Issa, jekk taħsillha dar u taħsillek wiċċek u taħsillek dal-professjoni Pariżi u tagħmellek żiżi, fimta, se tmut bil-ġuħ. Jivi l-familja trid toħroġ xi ħadd, taqla flus minn barra u tella kaboċċa. Dal-politiċi kollha u dal-istituzzjonijiet kollha l-istess sistema tidber kemm dik il-nazzjon. Inti bħala gżira tagħna, jekk inti ma tkun self-sufficient bħal pajjiż kbir għalhekk l-Ewropa ma bqax kull pajjiż kien tantu żgħir illi ma setax itella l-prodotti kollha u jkollu il-bartering bejniethom, allura tikber. Malta ma nistgħux nagħmlu għadik, fimta? X'għamilna aħna? Il-professjonijiet kollha huma turizmu u construction. Mentri jiena kont naħdem mar-Royal Navy, ndaħal il-flus minn barra u jien kont nimla kaxxa ta' Malta. Tajjeb, u professor Giuseppe Colina u Borx Kostanzi jizvutjaw bis-salari tagħhom. Ziggi u l-għamil bħalhom. It was all intentional. Fimt l-għal kollha sa xaw nies bħali u bħalek u bħal kulħadd. Jiena nagħti parir. Illum aħdem dirett mal-flus. Bħal-Mizzi u l-oħrajn.
Aħdem dirett mal-flus. Of course, mela engineering. Però l-inġinerija wkoll tidħol fil-flus. Ġifieri hemm min jaħdem pereżempju engineering. Of course, yes. Imma qod attenta. Attent. Attent. L-ħajl ċekek. Qod attent għax ħanerġa' nuża l-kelma, fimt? Jekk inti tuża l-power tal-kelma bil-flus u kollok il-flus magħhom, il-bankiera jagħmlu tajjeb, dak l-aħjar pożizzjoni mhux tagħmel prodott inti imma kif nagħmel jien, fimtni? Għax inti mill-ewwel pobt, inti taqa' fis-soċjetà mill-ewwel tkissrek. Fimta? Issa jgħid il-Prim Ministru avukat. Doktor qabel ma kont jien kont doktor bħal dak, irid nagħmel la PhD. Fimt kemm hija unfair id-dinja? Min joffri l-emozzjonijiet u jaħdem dirett man-nies, dak għandu ċans kbir jisloħ in-nies, and that's what they do. Għalfejn nażlu nagħtu daqshekk valur lil minu kapaċi għal l-emozzjonijiet. Għax l-ewwel is-sensitività għanerġa' tal-general public, il-maġġoranza, importanti l-storja fuq għadissa. Mela nisa din crux of the matter, all right? Isma' dek abtet nordnawna, ekelju, għandeġuħ. Mux ta' toilet kju ma importax. Ma' break nużaw toilet, għanaraw xorta l-ekel. Fakkarni di, ma' jidli Lutzu. Tutsu. Mawra salħadnu ta' Derek mux tranzazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. We're rolling? We're rolling. Mela, din l-istorja stana jdu għeju. Later on, ma għanju tal-Lutzu l-ewel. Nibdew tal-Lutzu, eżat. Ma tlaqna Lutzu. Mela, għana għed nitkellmu fuq s-soċjetà. U biex nipprovalek is-soċjetà kif naħseb fuq għajjena, tifhem? Se ngħidlek din l-istorja li hija veru. Issa, min qed nikkondanna l-ħadd. Fimtni inti ġadrajtni mill-lider. Il-ġisem tal-bniedem u l-moħħ tal-bniedem u li hu mimli b'informazzjoni, hemm proċessi li jsiru fil-moħħ. Issa jekk inti ma kendikx kapaċità li tipproċessa xi ħaġa, inti ma tistax tilħaq dik il-konklużjoni u soluzzjoni komplessa. Mela. Dak kien hemm insomma xi nies il-Kalkaro u xtraw xi Lutzu. Tal-Lutzu kien fih forsi kważi 30 piet kien fih, mhux ma kienx Lutzu żgħir. Kellu 3 magni insomma. U daw ftehmu li mmorru nistadu xi 80 mil barra minn Malta. Issa. U paċenza ma nitkellem inti tittaħseb fuq id-demokrazija, fimti fuq il-voti u daw l-affarijiet. Jiġu waħedhom daw. Mela, li ċemplu għallu li għaxina bravo ta' finti. Għallu li sorpu li tiġi maħna tamlina navigation u jina ċettajt. Issa, kif ġib daw l-affarijiet miegħi, naħseb l-unika bniedem fil-pozza li għadġib ta' affarijiet miegħi, fimt. Oġġetti, naħseb korreġuni, ma naħseb li hija. Jiddin ħobna mela jien ma mmurx imkien bit-paċpiċ biss. Għax it-paċpiċ huwa the furthest away from reality that you can get. Dawn għal-nasma realtà, fimta. That's what I believe in. Allura dejjem neħu ħaġa miegħi. Ovvjament, sa nagħmel navigation ħadd kompass, magnetic compass, ħadd protractor, ħadd divider, ħadd karti, ħadd labsijiet, u rbattom kollha biex paga, biex ma jgħolix il-baħar u riga ovvjament. U ħadd jitħaq bija. Fejn toħseb ħadd jgħaddi bl-żmien. Insomma, tlaqna North East by East mill-Port il-Kbir. Il-Kalkara Port North East by East l-Greċja ġifieri, fimta? Tlaqna iżnu kważi f'nofs il-lejl, ġifieri tlaqna kmieni ta' posta għax kellna il-bot ħafna ta' kien jagħmel xi 7-8 knots il-bot. U tlaqna insomma North East by East. U dak fuq it-tmun. U jiena kif rajt is-sufri tal-lampuki, immarkajthom għax għandi l-esperjenza illi kienu qed jiddraggjaw bil-kurrent li kien hemm fil-baħar. U kalkulajt illi l-kurrent kien kważi 1.5 knots, u 2 knots ukoll. Ġi minn daqqiet, ma għandi 1 to 1.5 knots. U dika rrid nikkalkula jiena fil-navigation tiegħi u jekk inti sejjer North East by East inti tiddrifti għal isfel il-Greċja. U sa domna xi 7 sigħat naqtfu sakemm wasalna on the fishing grounds. U da kollu plottjajtu. Kull 10 minuti kon nipplottja taħt il-protractor, il-divider hekk niftakra il-magnetic compass u nipplottja kemm nista' jkun eżatt.
Mela, stadna xi 5 sigħat, 6 sigħat u badna xi 300 mazzola. Kull mazzola titla tferra l-babies. Qatt ma rajta dik xjena, jien fimt? Jaħasra, insomma, il-kurtuni tal-Luzzu intlew bil-mazzola, ħadd pjaċir biha dik, immissa. Meta konna sejrin l-hemm, bdeda jidla m'hemm. Dan nies li kelli miegħi, 6 kienu xi ħaġa hekk. Minnhom ġabu il-ganna tal-asawa. Il-center tal-kaċċa. Il-center tal-kaċċa. U bdew jisparaw is-seagulls. Kien hemm 2 jilagħbu l-karti. Kien hemm wieħed reliġjuż insomma, kien qed jgħid xi prayers, u kien hemm nies oħra insomma taf inti jgħidu l-bużolottu dirty jokes u xi ritratti taf inti l-irġiel bejniethom. U jiena qiegħed hemm nara da kollu. Mela, meta ġejjin lura, suppost kieku m'hemmx drifting ta' xejn, north-east tiġi south-west. Fimta? U jiena qedtilhom le, għax aħna driftejna l iswa kważi 20 mil. Qegħdin lejn il-Greċja. Qedtilhom li rridu morru kważi west d-darba, fimta? Għax morna le, qegħdin morru għax Malta qdaw, morna hekk, irridu niġu għawana. Allura hekk tittaqdef. Insomma, le, nieħdu l-vot hawn hija elezzjoni. Le, bro. U kulħadd jirbaħli. Din hija d-demokrazija issa u l-pubbliku u dal-kompartimenti tal-moħħ li għarafthom mill-ewwel jien fimt, irridu japplikaw id-demokrazija. Issa, irbħuli. Jiena qed nara il-magnetic. Kemm nidajki. Le, tidej xejn għax inti fiha. Din hija l-elezzjonijiet nagħmlu kull 5 snin. Din qegħdin fiha inti. U taħseb l-elezzjonijiet ma jġallu nix nedaj lili. Thank you, all right. Inti dal-podcast tara jew. Kompli, skużan. Le, rajt ħafna dal-aħħar. Isma'. Mela ħampenġilek kif morna. Di Malta. Tlaqna mill-port il-kbir hawnhekk, dik kemmuna hawnhekk tlaqna north-east by east. Id-driftejna l 20 mil. U sejrin south-east, fimta? Sejrin hekk. Wara, l-emmek morna 7 sigħat, wara 10 sigħat 12 sigħa naqtfu, għadna ma rajniex il-Malta, jiena kalkulajt bil-mathematics tiegħi, bil-ġeometrija insomma, li qegħdin sejrin li napproċċaw il-Libja hawnhekk. Issa. Sadattant issa nsistajt għax huma bdew bajdew jinħat il-ħobs miegħi xi jikel u l-oħra ma ġabu xejn. Wara ftit bdew jgħidu li tieni nixrob surpule. L-inġinerija tiegħi u rajt dik u ma ħasbu xejn għax moħħhom. U bdew għandek xi kont narmi il-qoxra tal-ħobs biex ngħid il-veru. U wieħed minnhom qalli surpule qalli dik tarmijiex, qalli dik tijieli. Qalli tarmi xejn il-baħar ħobs, qalli tarmi xejn. Anke kelli il-glanda tal-baked beans u tal-perżuf ta' xedu. Lunch meat, that's right. Taf inta mela maġla, għalli tarmi xej, stalli xiftit, għalli tarmi xitteħkol, u tajtomlu, ġifri jien kont nisupru bċin navigation bis, fimta, l-ilma u da. Għalli kettlek il-paċ biex kollu għal xej, u da jisparaw. Kien hemm fekruna bil-ħaq, waqfu għal fekruna, tellaw on board, għalbu għal wuċċa l-isfel, u bdew jitimuwa biex juruni, għaxin minn għatma rajtom daw qabelu. Etta toqtolix, per sigal, rajta l-għada ma mitiċ. Etlu dawar il-luzzu, u għaqtola. Tal-lix, għallax farru ta' hemm. Daw il-nis li kollom il-vot. You know what I'm getting at? Issa, dil-fekruna bedajtija l-injam ġoħalqa. U dika, tkissira l-injama bidi, għattarka mifsaħit għal-bik taħħa. Is-sensitività ma tiżisti xej, jien qiegħed sejrek ġofija, ma nistax nipperswadihom. L-ewwel nies 6 kontrija. Mhux qed nibża minnu blazzarin u imma insomma. Meta mbagħad waqfu żewġ magni, biex ngħid tal-petrolju kienu tajjeb u waħda diesel. Imma insomma kien hemm changeover valve li jiena ma ħalleċ il-fuel. Jitrasferja ruħu minn dal-valve, qed tifhem ġament inti titrasferja biex il-magna tan-nofs tibqa' l-fuel għaliha. Għal dak ma spiċċaw il-fuel. U bdeet taħdem il-magna, dak assummaw. Issa żattant issa minn nofs il-lejl. Il-ġurnata kollha nistadu hekk. Reġa' wasanna għal nofs il-lejl ieħor taf inti. U qegħdin dalam
Fl-aħħar meta waqfet il-magna, qedtilhom jimporta intikom heading issa north. Irdu morru għax ma taqdaw fuq, fimta x'għamel u ma jridu jinsistu jiġu hekk, jikkorġi xi ftit ta' fintu jiena nikkorġi fil-mathematics tiegħi. Kif wasalna wisfel, irdu morru n-nord. Dak tar-rader li kien fuq it-tiller u kollha kemm huma qedhom nieħdu vot u ssummaw. Ġone da inti. Għamel li trid issa. Kulħadd telaqlem għamel il-Madonna trid. Jekk jidilek tista' tagħmel aħjar minni għal it-tiller men dak in teacher ta' by the way kolta. Ma insomma. Sibt ruħi fuq it-tmun tal-Luzzu ta' 30 pied. Tajjeb, bil-mathematics tiegħi f'idejja, arwin minn kollox, ħlift l-stars u li kont naf fuq l-ajruplani li jtiru f'ċerta rotta. Dak biskelli. Mela, il-Luzzu qed iħares l-isfelek. Sirin Libja. F'nofs wasanna ġifieri. Jiena kelli nagħmel deċiżjoni, isma' daqsxejn illi din dawwara hekk skont il-belief li kelli fil-mathematics tiegħi, fimta? Taf deċiżjoni kienet dik. It made me sweat. Alla x'għamilta. Il-magna tajta nofs it-trottel biex nżid il-range, għax kelli bżonn il-range imbagħad. U bdejna mixin insomma. Oħra idem u jiena waħdi. Nara l-kumpass, żammejt il-heading kif der li jien skont li jiena. U bdejn narrax l-orizzont. Ma rajt xejn sija, satej, tlieta. U mbagħad rajt triċċedaw, sa qed nara North Star. Inti ma tkunx taf fejn inti hekk, ma North Star taf li qiegħed hemm, ma tkun taf fejn inti tispektu Malta, qed tifhem l-emmulaw, qed tkun taf li qiegħed hemm imma l-emmulaw. U mbagħad rajt l-ajruplani li kont naf ġejjin mill-Rodi għall-Ġibiltà. Kienu għaddejjin hekk qed ngħid fid-direzzjoni tajba jienu. Il-North Star kont narafa wkoll. Mela, għajat t-żejr, wieħed żejr, kien qed jispar il-gawi, għax kienu għajnej ħajjar minni, m'għandix għajnejja tajbinu. Qedlu important nużar daqsxejn għajnejk, qedlu hemmhekk kara qed nara, ġifieri l-ħedin kien qiegħed hekk. U hawnhekk rajt dawl. Qedlu hemmhekk qed nara sewwa dawl għalliwa u dawwart il-Luzzu daqsxejn hekk. Kienet filfla. Mbagħad insomma, meta rajt filfla, ħallit għal-qadru, nżenna ma rsax lek u dort. Kif wasalna l-Kalkara? Waqfet il-magna l-oħra, tlajna l-art, u rajtom kollha kemm huma jmorru irodu salib qudiem il-Knisja tal-Kalkara. Issa, dik hija l-ħajja tiegħi, dik hija d-demokrazija, meta Għadżewġ affarijiet żomm importanti issa. Dik hija l-ħajja tiegħi, nista' nimmaġna li b'moħħ loġiku bħal tiegħek. Ma rridx ikun dispreġattiv lej pajjiżi, ma inħoss li aħna naqla poplu ta' dottrina, hekk mhux dottrina tal-politika, dottrina tal-Knisja, speċjal aħna nisna. Le, attent, jiena ngħid li dak li għedlek l-ewwel li aħna qegħdin fiż-żona sħuna tad-dinja. Tajjeb, kienna ħajja faċli u from the point of view ta' evoluzzjoni ma kenniex dik iċ-ċans li tiżviluppa. Issa jista' jkun li napuli. Li ugwalment dispreġattiva li kont qed ngħid jien le, inti qed tgħid under-evolved. Yes. Issa dal klandestini ġejjinaw, okay? Għandhom ġid kemm tiflaħ ġo pajjiżhom. L-Afrika, per ġid enormi tajjeb. Għandhom mużika, għandhom kultura, għandhom politikanti, għandhom tobb, għandhom assasin, għandhom engineers m'għandhomx. Allora say, what's the result? Tara? Engineers m'għandhomx? M'għandhomx, of course m'għandhomx. Allora dan huwa ovvjament li qed huwa kontroversjali ħafna. Huwa kontroversjali, taħseb li xi ħadd tipo li mhux se jkun hemm nies li jismgħu da li qed ngħidu isma' da. Of course se jgħidu. Eżatt, għalhekk qed ngħidlek kontroversjali, jaqla kontroversja. Fis-sens, l-isqarrija li għadek kif għadt dwar li fl-Afrika m'hemmx engineers. Hija statistikament provat. Importanti kwalifika ftit minnha. Mela. All right. They haven't got the right engineers. U il-ġid tal-engineering ġivej bħal Putin. Okay? U dak in-nies attakka l-Ukrajna. Tajjeb issa. Il-Russja għandha engineers imma qed tużhom għall-armamenti.
fuq l-ekonomiji ta' ħafna pajjiżi llum biex żommu l-unemployment idur tajjeb. U kulħadd jibżal ħajtu, minflok jinvestu biex jagħmlu l-landi ta' żibel u jagħmlu trakkijiet biex natfu triqat, iktar kulħadd jgħum fuq l-armamenti. L-armamenti tagħmilhom depreciation, death li ngħidlek jiena fimt biex tirrinnovhom u mbagħad tagħmel xi gwerra l-ewwel biex tneħħi l-arsenal li inti użhom l-unemployment għaddejn. Jiġri dik hija parti mill-retnijien tal-Afrika. Il-ġid kollu ħafna qiegħed fidejn ftit nies. Mhux u nies huma weak, meta l-flus jiġu fidejn in-nies kif qed jiġri Malta issa, il-gvern ma jibqax powerful tal-qasib nisja. N-nies li jsiru powerful, m'hemmx għalfejn ngħidu minn huma. And that is something irreversible, I'm afraid. That's the instability I was referring to. Iċ-ċirkolazzjoni tal-flus dat kexkix. Biex mmur lura għal dawk iż-żewġ affarijiet li għadt. Waħda hija li din hija Ħajti u nimmaġina li xi ħadd li għandu l-IQ tiegħek u fl-istess ħin jinteraġixxi ma' soċjetà li fejn tippervadi s-superstizzjoni nimmaġina li hija frustranti ħafna. Mbagħad inti żewġ ta' mal-idea ta' demokrazija, tajt dik id-demokrazija li kulħadd għandu vot. Pero jekk ma norganizzawx ruħna b'mod demokratiku, li ovvjament jiena nara n-nuqqasijiet kbar ta' demokrazija, nara ġifieri nara riżultati li ma jġbuni xejn ta' demokrazija, però l-għażla l-oħra x'inhi, speċa l-istorja dejjem dittatorjati hija. John, isma' issa sinja soluzzjoni għalissa, imma wieħed mill-guests tiegħek li apprezzajt ħafna kien Rizzo, il-Kummissarju tal-Pulizija, fimta? Issa, he's a gentleman and he's a good man. Issa, imħabba li mhux bħali dak ħa il-linja li jrid jagħmilha man-nies. You understand, he's a policeman. Man-nies jrid jagħmilha bħal-imħalfin. U stess tqar illi jagħmel x'jagħmel huwa se jkun hemm imħuħ li jilagħbu l-logħba li huma se jilagħha magħha. And that is the disease illi jiena qed nipprova ngħidlek tħanna frokna illi biex tirreversja qed tistaqsi lili. Issa, jiena antik soluzzjonijiet imma nkunu waħedna, mhux fuq il-podcast. Fimtni? Narakom il-ġimgħa d-dieħla. Billi pereżempju kollok karità, tal-klandestini tafa biżejjed, deħlin. Dak il 15,000 ta'. Issa, fuq biċċa gżira bħal tagħna, tista' tkun karitattiv, tista' tuża l-emozzjoni u s-sentimenti iżjed. Ġifieri hemm. Ma x'inhi s-soluzzjoni speċi jekk ma tkunx empatiku ma' min ovvjament biex qed jaqsam il-baħar għax jixtieq ħajja aħjar. Biex x'inhi s-soluzzjoni? Nifhem li hemm problema. Is-soluzzjoni hija illi loġistika ħanejdek. Well, all right, illi id-dinja kollha tiġi flimkien. U tmur tara, illa pajjiżhom dawn qed jitilqu. Pajjiżhom għandha ħafna ġid. Allura minflok aħna ninnuhom hawnhekk illi di qed nara li nnifsi John ta' ġifieri jiena mort noqgħod il-Kalkara kważi 60 sena ilu, 50 sena ilu, 60 sena ilu, tajjeb. Jien kont naf xi tfisser residential area. Għax tal-lim xi tfisser residential area, konnex fil-Kwiet. Bil-mod bdew jisirquli, u di tagħmellek id-demokrazija, il-gvern ma jagħmellek xejn li jisraq dak li għandek. Li serquli, il-paċi li kelli. Jiena 40-45 sena ilu ġew Italjani jagħmlu it-triq Italjani hemmhekk kien qed isir il-Number 6 Dock niftakar. U dak il-ġebel li kollu l-bidu jiskavaw il-Number 6 Dock li jiddepożaw jagħmlu ovvjament it-triqat l-ewwel hemm. U l-inqas postu għall-Kalkar. U għamlu ħafna triq Taljani hemmhekk tajjeb. Issa ma' Taljani jiena fejn noqgħod f'kantuniera kif taf inti hemm. Dak ftehemt jiena illi dik se tiġi traffikuża. Għax dik ma tiġi hemm dik it-triq, dik kienet triq dejqa għal-Kapuċċini għal-Monasterju biex isibu l-Kapuċċini, fimtan, tifhem, very nice, beautiful. Sara, issa dik fetħet biex jiddepozitaw il-ġebel tal-Number 6 Dock hemmhekk, all right? Issa, kont nafx ġejjina, imma insomma dik il-kantuniera tiegħi intqajt mat-Taljani li kienu mathematicians u loġiċi u spjegajtilhom.
id-dizin ta' triq dik il-kantuner fejn noqgħod jiena għamilniha. Illi kif titla t-tlela, idur ftitek u jdur hekk, fimta? Infakt wassawa iżjed nisan ta' Liberata Street hemm. Dik id-dawra hekk, dik il-dawra Central Strip kienet fin-nofs, dik kienet iżomm it-traffic. Għata speed, il-mathematics kienu jiddiżinjaw and they were very helpful Italjani u femuni u ħadu pjaċir, għamilna Central Carriage kważi fessa fi id-dar tiegħi, kulħadd kien jinqeda u l-ġeometrija kienet tirregola traffic. Mela. Jiġi Gonzi bir-rispett kollu leħ jagħmel Smart City tajjeb. U jibgħat il-nies biex jagħmel it-triqat. Da jumej qabel l-elezzjoni ta' ġifieri. Ġara. Bat l-excavators, bat il-dax jismu jagħmlu l-asfalt, u għallu Central Strip. X'għamlu? Għamlu l-highway. Dik il-dawra FTT qiegħda hekk, fimta, neħħewa. U jiena ktibt il-periti insomma, u ġew. Tafx qaluli. Żewġ periti nisa kienu daw tajjeb. Allura ġiek nagħmlu il-Fury issa fimt hemmhekk. Immaġna il-reazzjoni ta' Carmel Pulemet għalulu ħanamlu dak il-Fury. Jien ta' nagħmel il-Fury hemmhekk. Għasti ħajji sabiħ issa. U dik hija għada hekk illi jiena. Kienet taf minn int. U dal-diżastru li ġaraw, by the way, raħa ġdid. Da mort naraħi jiena fimt. Għax jiena mill-video rajtu hemmhekk. U kien hemm pulizija l maħallix. Għalli mettajt ta' Jean Paul Sofija. Le, iba that's right. Dimmet it-tifel. Dimmet it-tifel, that's right, hemmhekk. Issa dak jiena billi kont nagħmel kasit tal-qorti. Ma qabdunix fuq, ovvjament, ma jiena dem interessanti u dik taħal ormi, by the way. Jiena dik kont immur kull sekk għawissu. Kull għawissu kont nħossni responsabbli, mur hemmhekk nara il-fladwati ux clean. Hemmhekk kienu jpoġġu ta' il-containers tal-fireworks, zibel, karozzi. Jiena out of my own. Darba nżilt hemm isfel ta' qed naraħi fladdja u ċempilt f'xissijata fil-ħodu, ħadd mer tikellimni fire engines u dak ċempilt. Ejja, ġibu excavator biex inti tiskava dak il-ħafna branches u twiebet li kienu qollax qegħdin jakkumulaw. Ħadd ma ta' kasi. Ġifieri għamilt il-ħajja tiegħi jiena kemm stajt, imma hemm livell ta' mentalità fuq daw tal-luzzu bil-Malti, qed tifhem? Li tħoss warrak waħda, kumbat ma tista' tagħmel xejn ħadd ir-rigni tal-luzzu. Għas-sajt imma mbagħad il-bqija it-triq li għandi il-Kalkara jiena. Issa il-Kunsill tal-Kalkara sakkar it-triq biex kulħadd jgħaddim ħdejja issa. Issa, xalajnu Gonzi, xalajnu l-Kunsill tal-Kalkara, fim ta' xan, jien se nagħmel raġel ta' 83 sena issa, fim? Ikolli bil-Malti nkun kind ma' dan nies. I don't hate them, imma kolli insofri din in-nuqqas ta' partitions li għandhom fil-moħħ tagħhom biex jifmu kif jifmu u li ma kif ġara fis-systems of knowledge, fis-teachers of technology. What can you do? Kif ġara tal-floodwater, by the way, hemmhekk kien hemm xi 200 miljun euro ta' Polidano insomma u l-oħrajn. Kont se tgħidli fuq ta' Kordin. Ta' Kordin, issa mort hemmhekk jiena biex nagħta l-kursità, biss għall-kursità biex għax jiena nħobba construction hekk u l-inġinierija nħobba biex nara x'ġara insomma. Għax indu ngħid li l-corners kollha telqu, u rajt il-bricks kif appoġġuti. U dal-pulizija insomma għalli ma tistax tidħol. Qedlu ġiet il-mara tiegħi miegħi. Qedlu jiena m'għadniex nagħmelhom, qedlu ma jiena kont expert tal-qorti, qedlu u nixtaq naqta l-kurzita nara ġara, joħroġ mill-karozza. Għalli, mela li, għalli, ħanġi miegħek imma ta' għalli spjegali inti x'inti taħseb. Ġi miegħi dal-pulizija, dar miegħi, onorani, għalli qed nieħu biex nitkellem miegħek, fimt? Ma nafx kemm domt miegħu ta' u mbagħad ġew xi kuntratturi xjuħ minn dak ix-xjuħ, ma ħallihomx tidħlu, żomma. U bdew ikellmuni li għallu li għatom xtaq dal-kontrat għom ġara taħseb jiena kontrat rixjuħ. Bellezza, eżatti. They put their finger on the right. Inti tkun qed tittestjhom meta tistaqsi dawn l-affarijiet? Le, xi ma rridx noqgħod bil-Malti ninfluenzahom jien l-ewwel u rrid nara lilhom l-ewwel xi jagħtu. Kont qed tittestjhom.
Le, mġek. Ġviri, għaw ħafna nis jafu xinu ma jgħamlu, fimtni. Imma għedin fil-baxwiz, għana jina, I feel helpless, issa X'raġuni tawk? L-ġla. L-ġla tamel ċerta nuqqasijiet, fimt? L-ġla ta' xogħol. Ma insomma, anyway, affarijiet li u dak l-eskavata ta' Birkirkar Marelli Gate. Taf x'inhu dak huwa a hydraulic system. U kommentajt fuq il-gazzetta fuq dak, pereżempju, ikonna pilot, issa deċidenti. Ikollok aeroplan tal-Ermolda, però timpjega pilot. Tajjeb, l-IQ ta' pilot u training li t-tieħ x'inhija. Tajjeb, jekk crashja aeroplan, taf x'jista' jiġri veru. Issa, inti titlaq fidejn excavator bħal dak, taf x'kien dak ta'. Dak kellu l-ħed tiegħu ġos ikisser il-konkrit hekk tajjeb. Veri. Xi qualification għandu jkollu bniedem? M'għandux ikun pilot. Fimt x'inhi l-mentalità tagħna? And that's I suffer from it. Inti inġini jiena mxollit l-isptar, per eżempju, fimt? Meta you suffer from it, is it hija frustrazzjoni interna, fis-sens hija għajja. Meta kont żgħir jiena kont naħseb li s-soċjetà hija fair. Di l-affarijiet il-kelma, per eżempju, n-nies li jużaw il-kelma, n-nies li jaħdmu man-nies, fimtni? Per eżempju, di hija interessanti ħafna wkoll, fimta? John, jiena ġejt għandek. Ġejt mill-Kalkara, you are very nice, tajtni trasport u da kollu. Issa, kull fejn immur jiena mmur. Mur id-dockyard, rati, dejjem immur jiena, fimta? Fil-kas tal-ħal-ormi hemmhekk, jgħajat l-avukati, per eżempju, l-avukat jgħajat sessjoni u jiena mmur nintaq mal-avukat. Qabel konna nintaqgħu per eżempju għand it-tabib. Ira la jiena għandi mmur għand l-avukat. Meta nintaqgħu mal-avukat, ikun hemm xi tliet avukati, Sur Pule, il-każ huwa engineering, x'mistoqsijiet se nsaqsu? Tliet avukati. X'mistoqsijiet se nsaqsu? Ejdli se jsaqsu daw. Issa, allora jiena nagħmel il-questions. Dom 17 sena nagħmel il-questions, tajjeb. Fl-aħħar id-dejjat marx immur żjed. Qed le, mbagħad qedtilhom jekk intkom għax ħassejt li diċina tal-qorti ma kienx tajba, fimti? Xiex tal-qorti ma kienx tajba? Ma kienx tajba. Xiex tal-qorti ma kienx tajba d-deċiżjoni? Der li ma kienx tajba. Għax taf tort lil min bena hemmhekk, jgħid il-planning authority tagħtu l-permess. Hija l-planning authority ma tax każ li timprovja l-infrastruttura biex dawk in-nies ikunu safe. Torta minnu. Torta minn bena hemmhekk wara l-planning authority tagħtek il-permess. Kollox u mbagħad bniet il-pavi, bdiet l-art li kienet tassorbi l-ilma, bnita kollha asfalt u kienet torta minnu daw. U l-avukat qed ma x'niżiżjed, mhux għax marriġ niġi. Għax il-loġika li użat il-qorti, mhix loġika tiegħi ta' inġinier, pur science engineering din hija illużjoni li xi ħadd ħadaw. Qed ma intom tisolvu issa intom l-avukat isolvu bejniethom mhux jien, jien għafet ma' xi. Insomma, kont biżejjed pereżempju niftakar li 17 sena naħdem fuq il-biċċa xogħol fimta u rranġaw kollox. Mbagħad qalu li importa tirriduċi dak kollu li għamil fi 17 sena fi 6 questions. U għamiltilhom 6 questions, you know, right? Insomma, il-każ intrebaħ. I was very pleased. In fact, ċempillu l-dar mill-anki l-avukat, ċempilli għalli għattani proset li, ġviri. Ringrazzjani kulħadd, ġviri. Biex rinnejlek jienu, dik għal-ħajja, għamet għamil perizja perizzjorum u kol, fimta? Jawa t-tlesta l-kas. Unbat iqabbazni xaħati li għamil li dir iċċekkja xamil ħattijħor. Unbat iġi l-avokat li skużani surpor ma jrid nitħallas iżjed minnek u għaxek il-liġi. Tajba u kolli. Ġifri tħares kif tħares, morra l-uffiċju ta' tabib jew konsulent ġol l-isptar St. Luke's. Unbat daw l-equipment kollu l-hemm l-isptar, MRIs u da, fimt, għat sibtu fuqhom
l-ultrasound, il-brains li hemm biex inti iżomm il-ventilators, mhux dawta. L-ECG, per eżempju, mill-insemmieħ ma naħsib li għax sammietu. Professor Zammit Mempel, per eżempju, tajjeb. Għalli biex nsewi l-ECG tiegħu. Għax ma knieq qed taħdem, sewejt, u jiena insomma, rajta mill-ewwel u sibt il-power supply mhux qed taħdem tajjeb, fimt? U kont se niddiżinja l-waħda mill-ġdid. Inti taħseb li ma nafx niddiżinja power supply. U għetlu għax nħobb ninforma lilha. Le, għalli le, irrid kollox oriġinali. Ta' ma femni, jiena professur ta' u professur, fimtni. Irrid dik l-arja, fimti, pal-kaptan tal-vapur, sani dekordi. Allora meta nara hekk, għetlu ma nagħmlu kollox oriġinali. Ktibt kollox bil-valves ta' dak kienu, Sweden, u damu xi sena ma jibatunna dal-parts. Sewejt jielu insomma. U bad għalli trattieni, trattieni xi ftit u għalli. Għalli se naraw kemm inti inġinier tajjeb, għalli se nipprova fuq missierek di. Hekk tajt bil-John. Għetlu prova fuq missieri, kalli għabti tinta għal-rapon dak il-ħin. Xuvi, taras. Ħeġi fidikija, kienem xaħat per esempio ta' ventilator. Għajdu inti t-garantih da li jaħdem, għetlu le, għax narraġeja mill-botum baħt, fimt? Għalli ġiviri le. Għetlu, no, ma t-garantix għalli, waqt li għet naħdem għalli, no. Għalli ġiviri, għalli s-sana għamet għamel li trit, għetlu tużax il-ventilator, opera minn għajru. Għetlu mux aħjar, jiena professur u inti professur namlu mill-aħjar li nistu għal-pazjent. Inti għat ma t-garantixi xollok, għetlu. Għat t-garantixi xollok inti. Għax inti operajt fuq ommi, u insomma operaw fuq ommi, għetlu ma għat ma garantixi xom. Missiri xorta miet. Timni? Allora, daw l-affarijiet li s-soċjetà ma tax bihom, imma stupid, imma fermu rara il-pagi ta' konsulent, mora l-pagi tiegħi. Tifhem, li jidħol vapur, per esempio, Gozo Channel, tajjeb. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Ma l-mod li ntejbu daw il-pagi, speċa il-mod li... Le, ma tistax. Għaxina niddila ma l-prodotti. Jġib ekwivalenza għamma. Le, ma tistax għax il-pubbliku isofri di religjon, fimta, il-pubbliku min jisolvilu ħajtu anke kitik pinnola safra u jedek ħawda, inti tħalsu ħafna d-doppju. ħafna d-doppju. Għax huwa. Għalfej. Għax l-emozzjoni tal-bniedem huma jekku. Għalhekk il-politiki. Imma l-mediċina mhijiex kliem. No. Minar l-insulina għanti tmut, per eżempju, kun type 2 diabetic. Misseri mietu. Bil-ħeparinu, għax demmu tant irqa, tiħil ħeparin. Miet missiri. Imma l-ECG tiegħi baqgħet ħajja. Għax flux tajta jienu. Ġifiri, ġuża kullina l-istess kien ta' ġifiri, miej. Għax intom ma titlux l-università, għax intom ma tamlux riċerka bħanna. Issa jena, fejsi għabdik s-situazzjoni, jinta jeb. Għandi PhD bħalu, u jien ma jistax nitla l-università, għax ma nabiex riċerka. U jien ma nabiex, ta' kollu madwar, għas fem ġifiri, li jena naf namel power supply, naf nid-dizinja power, naf namela, naf namel antenna, naf namel printing kollu li kien jagħmel fuq id-dizzjonarju tiegħu, għax id-dizzjonarju kollu engineering il-printing da, biex jagħmel Giuseppe Kulina. Biex jikteb ulla xi ħaġa bil-handwriting tiegħu, u mbagħad tispiċċa fuq it-typewriter. U typewriter minn mhux jienu. U l-dizzjonarju kif inhu. Qed tifhem x'inhi. U da safina fina qatt ma prattika ta' avukat. Ġifieri hemm element li nistudja jien anke fl-edukaturi li hemm l-università ta' ġifieri min jagħmlu l-education pereżempju, x'inhi l-edukazzjoni.
Inti xi ħadd li jista' jippreżenta l-edukazzjoni bħali hekk dil-wisa kollha. Fimtax minn dal-kodba li għaw hawnhekk. Tajjeb, naħseb il-kodba li jara huwa dak tal-lingwa bissu, l-spelling tal-lingwa. Imma l-oħrajn dan mathematics, da programming, dan electromagnetic field, dan u l-kassit tal-qorti, dan huwa għodot li tsewwijien, Rivit biex ndaħħal Rivit hemmhekk indum xi ġimgħa normal u mbagħad. Però ma tarax dinja niftit li nafin ta' ġifieri fejn l-inġiniera huma aktar jusallu mill-ġurnata. Per eżempju, naf per eżempju Elon Musk li huwa senior engineer ta' Tesla u wkoll pajjiż ieħor huma. Hija kwistjoni ta' pajjiż qed tajt ġifieri. Hija kwistjoni ta' kultura. Of course. Meta titla' per eżempju l-Olanda, il-Ġermanja, l-Ingliżi qatt ma rispettawhom l-inġiniera. Dik tara l-history Ingliża. L-imperu imbena biss fuq l-engineering. Ġifri kien xismu għaw Henry VIII. Henry VIII kien iħobba l-Navy, insomma u bdi għal-Navy Ingliża kważi. Imma kien qed jitlef ħafna vapuri. Għax dak iż-żmien Columbus da kien imorru lejn l-Amerika insomma jippruvaw il-business kien bil-Malti mill-Olanda. Dil-intelligenza li dispiċċat fl-Olanda fejn huma ma kellhomx daw xidulhom artijiet kellhom jagħmlu dikes u dal-affarijiet u bdew il-business bejn l-Olanda jgħaddu minn l-English Channel jinżlu Spanja u forsi jidħlu xi ftit mill-Mediterran u hemmhekk Franza, Spanja u bdew qabel l-Ingliżi hemm. Henry VIII qal li hemm sewwa għal da jużaw iċ-channel tagħna u kien hemm ħafna ġlied hemmhekk u bdew in-Navy Ingliża bdiet fimta u bdew jiċċarġuhom il-kera. Ovvjament kien hemm ħafna ġlied bejn il-Franċiżi u l-Ingliżi. U l-Ingliżi kellhom ħafna vapuri u bdew mbagħad jagħmlu bħalhom. U bdew mbagħad jieħdu l-Indja, aħna li gawdejna, l-Indja kollu li beda jinbena għall-Imperu Ingliż, kollu ġej mill-Indja, ma tantx ittritihom sewwa, mbagħad l-Awstralja l-laħam, il-Kanada ħaddu x'imkien. Fimt? Was very clever meta beda l-kliem u l-uniformijiet u r-rifles. L-Ingliżi l-Imperu nbena fuq ir-rifles u l-ewwel jibgħatu l-missjonari bil-Bibbja. U mbagħad jieħdu bil-rifles. Dik hija s-sistema tagħna ta' kienet ġifieri. Il-Holy Wars hekk kienu. Imma mbagħad meta beda jitlef il-da x'ismhom il-da għal navigation, għal se nagħmlu navigation. U ta' 25,000 lira dak iż-żmien kienu miljuni ta' liri. Biex jagħmlu isolvu navigation longitude u latitude għax ħadd ma kien jaf biha di. U kien hemm John Harrison għamel l-ewwel alloġġ, karpintier da. L-ebda Università ġu l-Ingilterra ma solviet il-problema ta' navigation. Il-loġika ta' da il-bniedem, fimta li kien bażi mill-kottoniera. You understand l-intelligence? Thank you. Mela da, evvinta, dak li rajt il-bira, l-alloċ li jien, baqa jaħdem għax dak jaħdem t-sabieħ, baqa jaħdem għambar it-laqta, dak kien jismu Grasshopper Escapement jadulu, għax jizu Grasshopper għamluwa. Mela, dak beda l-kronometer mbagħad biex inti meta titlaq minn Londra l Greenwich Mean Time, inti tista' tkun taf wara seha fejn qiegħed imħabba x-xemx fimta u bad se jkollok il-ħin. U hemm qasmuha fi sektor u saret il-longitude u l-latitude u hekk. U bdiet tivvin. Imma mhux in-nies akademiċi jagħmluha. Fimta? U dawn ma kinux jagħmajjuna mill-gvern, kulħadd individu. U bdejna Watt, Edison u dan nies insomma kollha, kulħadd individu. Kien hemm il-coal mines għax l-Ingliżi minn Newcastle kont fortunat. Mela kulħadd individu, però ma kienx hemm element ta' għarfien li jkun skopra jew sawwar xi ħadd li mbagħad ħadd ieħor jasal għandu biex ikun jista' jużah bħala pedament għal aktar għarfien. Yes, ma kienx imma ma kienx effettivament schooled bil-maża. Ma kienx mod amministrat. L-Ingliżi ħopa ġensanja xi ħaġa ħafna nismu se toġobhom di tajjeb. L-iskola tajjeb l-Ingliżi bdewha jgħidulhom factory schools. Il-factory school kienet sempliċement biex tfal 14 sena kif għamlu lili ta' tfal 14 sena inti tibda titrenja bil-mentalità ta' fabrika. U qabel il-fabrika kienet desk bħal di, tajjeb, dejjem fl-istess post, u għadhom sarġenu tatlhom
għaddejn l-affarijiet u inti tagħmel l-istess ħaġa bħal Ford u hekk. Għalkemm ġie wara qed nitkellmu fis-1700 ta' 1800. Il-factory schools kienu hemmhekk. Biex inti titrenja n-nies f'bank iżolat waħdu, siġġu waħdu jew tnejn, qed tifhem? L-iskejjel. Anke l-format. Yes, thank you. L-uniformi. Biex niddoq il-qampina, il-break. Okay, thank you tal-għed. Nitlu tubajtu. Eżatti. Dak kienu kollha factory schools. U llum hawn il-community colleges ġol-Amerika, u anke hawn Malta community college, fint? U imma toġobniex di. Taf li il-vilta għaw vocational engineering illum. Li waqquni li jina vocational u l-engineer. X'issib daqshekk tista' spjegali għalfejn huwa daqshekk ta' insult vocational? Le, bħala on an absolute basis, m'hemm xejn insult, anzi onorabli li jina ħdimt vocational, ġifieri għamilt ħafna affarijiet b'xej, kifna meta nara xi ħadd ma minix assis jiena nitħallas ta' xogħol issa. Spiega li ignorant. Hobbyist, ġifieri on the lines of hobbyist? Vocational jiena nħoss li meta tkun tagħmel karita mal-proxmu, dik sentimenti u l-emozzjonijiet, bħal nurse u tabib u forsi missjonarju, dak huwa isu vokazzjoni, tifhem? Imma ma tgħix vocational lawyer, qatt ma tgħid vocational magistrate, qatt ma tgħid vocational doctor, vocational dizenta u politiċ. Imħabba il-reputazzjoni ta' kelli Umberto Colosso, dik għattilek il-bira nistani daw kol, dik ta' meta għajt ma dak il-trade school people, fimt? Dawk il-nies, għaw Malta laqqas il-nies li kienu jgħalmu fi trade schools, laqqas kienu jgħidulhom teachers ta' instructors, għaxak mux teachers, dak mux bħalna, fimtni? This is, għas il-paga ma kienet l-istess. U l-lum il-ġurnata xem, ġviri, xini d-distinzjoni? Ġviri, engineering u vocational engineering? Għaw, suġġetti l-vocational engineering, issa karpentieru, issa l-mechanics tal-dajja, jgħalmu dak il-level. U jgħidu l-engineering. Għas jafu xinu ma jgħidu? That's the way, that's the insult. U min jisma, jgħid jisma. Vocational engineering, jiena, u tajbin das l-engineering, das l-engineering, das Ġviri meqjusa daqsek għattajt. Nsaw, forzi, ma jgħidu la vocational engineering. Okay. U għetu għal l-tfal ta' 12 sena, ta' vocational engineering, Għaw xi ħaġa kwebel. Ma għana titu għal l-tfal ta' 12 sena. Fis-sens, jiena naħseb li. Biex jitqobihom. Biex jitqobihom. Pero ħammurlu l-għana għal forsi kważi il-bidu tal-podcast. Fejn inti bdejt taj li dwar it-tfal tal-kotoniera li ma li ġew kienu jiġu eżaminati u skrutinizzati bil-fakultà tal-lingwa biss. Meta fil-fatt, evidentament, intom ħafna iktar kompetenti jekk inti eżempju ta' tfal tal-kotonera koetanieti jekk xkienu kontu brillanti. Però huwa forsi attentat biex il-vocation, biex ċertu żgħażagħ li forsi mhumiex lingwistikament. John, nafti, Johnny. Ejna għu l-qorti, all right? Il-line of thinking tal-qorti. Who's on top? Xinu? Semmi li t-title tiegħu. Maġistrati u mħallef. Mħallef. Prim mħallef. Maġistrat. Un baċiżiet. Bat l-avukati. Thank you. It-tobba, semmi li t-tobba hija. Minu on top? Mill-professuri, l-nibdew. Jew il-kirurgi. Siġimem u konsulenti u somma ma. Bat iġi n-nersu. Il-ners ma tidilix tabibu. Ma tiġi vocational doctor. U l-avukat ma tidilux vocational magistrate. Ġiri, inti li għettiħu mit-terminu vocational u jisu da sens ta' social work. Le, għax il-xol li għet jgħamil dak, mux inġinier. Inti tafx għet jgħalmu, tafx nus syllabus ta' le ma nafx. U naf għet jgħalmu. U naf kollox, jinu, ma naf. Għax nasab imma fil-ferma tiegħi l-engineering l-lum fil-dinja tal-lum tanta ma affarijiet interessanti u eċitanti li tista' tagħmel bihom. Għod attent, l-inġinier għandu l-gradi tiegħu. Perswas. Mela allura ejdlu l-inġinier, ejdlu mechanic, ejdlu technician, ejdlu hekk.
Ma tgħidlux vocational engineering. Ġifieri huma qed jagħmlu dil-logħba. Titfaħħom fi staffa waħda qed tgħid inti. Le qed jgħid li flok ngħidulhom qed titgħallem biex issir mechanic, this is vocational engineering. Li xtejli John Lili. Li xtejli kif kont tadressjani li xtejli. You knowing me issa. I'm inclined li ngħidlek txal issa għax issa t-titoli, all right, Professor Pulehum. Imma mhux qed tikkwalifika l-erja li naħdem fiha jien. La tafni biżżejjed issa, what do you think I would like to be called? An engineer? Thank you. Okay? And I'm very proud to be an engineer. Għax id-dinja kollha. Dak kollox li ġibna aħna wara l-plagues u WCs u l-ħmiġ li kien hemm fiż-żwiemet riqat u sewers u l-plagues kollha u l-COVID u dak kollu u l-aircraft u trasport li minn ġabu. Issa, jien engineer. I'm very proud of it. Is-soċjetà ma tafnix, ma tħallasnix daqs l-oħra għax m'għandix kontatt mal-soċjetà on an emotional u sentimental value. Għaxin ma tambiħlek washing machine tgħidli garantijili ju. Imma ħadd ma jmur għand tabib jgħidlu garantijili li ma mhux dak. Għalfej? Għax is-soċjetà li hi. Imma jista' jkun ukoll li l-bioloġija hija aktar komplikata minn affarijiet li mhumiex ħajjin. Of course it is. Għalhekk ma jistax nigarantilek li jisma' jagħtik dil-mediċina u żgur ħad taħdem hekk. Imma l-għalfejn tħallas daqshekk. Għax in-natura, ħafna mill-xogħlijiet, in-natura tagħmel xogħol, jekk jien nagħmilek, pereżempju, nagħmilek amputation. All right, u naqtalek idejk barra. L-ewwel isma' mbagħad nidħol jien biex nagħmilek prosthetic aids. Imma jekk taqtaħilek il-ferita, in-natura tpoġġiha, it-tabib jitlaq, jew l-avukat ikun xi jew jiddeferi għall-kawża, imma jekk intefa' power steering nistartilek wara 5 minuti għax tgor u tgħid kontrija. U dak il-ferita toħodlok xahar, in-natura tagħmilha il-bniedem jisewi l-nifsu. Jgħet jitħallas. Però qbilna l-ewwel li jeżistu pajjiżi fejn hemm inġiniera li jmorru tajjeb ħafna. Pereżempju wieħed mill-affarijiet nisna. Nista' niċċekkjaw pereżempju enġinier it-Tesla kemm jaqla. Biex u jekk hemm xi statistika kontrasta mal-bqija tas-soċjetà biex nifhmu d-dejta. Mora renġin ġol Ingilterra kemm jaqla wara konsulent ġol isptar kemm jaqla. Jew xi barister mbagħad. You can never għax hemm ċans kolli nieħdu kollu għax inti semmejt il-washing machine. Il-washing machine nieħduha for granted. Kien hemm il-kontrast ukoll. Mela, l-Amerika engineer yearly salaries ma' Tesla sewa $104,000 per year, which is 31% above the national average. Thank you. Which is decent. Imma dak? Imma l-national average mhuwiex. Erġgħid sorry? Il-national average mhuwiex għoli. Ara tabib, per eżempju, kemm huwa. Jew avukat. Qed tifhem. Hija natura tax-xogħol. Fejn hemm il-prodott huwa s-sofferenza tal-bniedem, daka iħallas iktar. Ħafna iżjed, tifhem. Però mbagħad l-argument favur dak li qed tgħid inti huwa wkoll li fuck me. Oops. Apparentament, la kemm m'għandix argument hawnhekk issa. L-iktar persuna li għalla flus l-Amerika on average huwa fucking plastic surgeon, bro. Snap. Għajdilna kemm? 576,000. Le, n-nis li għallu li flus illum huwa cosmetic surgery. Eżatt, plastic surgery. Qed tifhem għax hemm l-emozzjonijiet involuti. Imma jiena l-utilità antik u dik l-utilità qed immaġina, minn neħħi il-plagues, minn neħħi WC, neħħi dranaġġi. Se ma naħdix f'dranaġġi, qed nitkellem ġifieri it-titolu ta' engineer xi jagħmel, ħadd ma jafx xi jagħmel engineer. Pereżempju Londra kien hemm Bob Brunel għandik kien hemm nies oħra, kif għamel id-drains tal-Ingilterra, kif għamel hot water u hekk. Bellezza. Dispeċini jiena l-engineering from a social point hija eċċellenti, għax kif qed sulfarina tgħinek biex tam. Imma qed tiġi fidejn in-nies. Pereżempju l-kontratturi, sta tajjeb kulħadd qed jimporta daw il-marelli ġganti ta' machines u.
musa toħada maħħom ta' taf x'għandhom f'idejhom. Poter immens ta'. Issa, Putin, Hitler, fi ħosni jiena, għax dawn in-nies daħlu fil-politika u l-lum biex inti tagħmel jiena provajt niftaħ business ta' daw, ok? Għax ħassejt nista' ngħin. Issa, kif jiena mort inġib il-ktib tal-VAT, l-għada ta' ġie il-VAT iċċarġjani 1,000 lira. Irrid nagħti 1,000 lira għax il-potenzjal li naqla jien fuq daw ikkalkulaw li huwa 1,000 lira. Issa, il-VAT jekk jiena se naħdem pereżempju kont naħdem għal St. Luke's da. They were very nice. N-nies li ħadimt magħhom kienu very nice, kienu japprezzawhom ħafna, fimta. Qedtilhom ma dix ċuċata illi jiena nitlob il-VAT ekstra mingħand l-isptar. U mbagħad nerġa' nħassu għall-gvern, il-gvern qed taħallas li bil-VAT, jiena this is wasting my time. Qedtilhom ma rridx naf jekk intom ma tridux. U l-ħin tal-gvern. Il-ħin, of course. Imma kridu jien tlift 1,000 lira John. Qedtilhom marru tnejn, ma rridx naf iżjed. Ta' sekku, għedhom. Mbagħad kien hemm ħuti insomma qalu li ċara li l-mara se tagħmel operazzjoni u t-tifla u paċenzja rġamu. U x'ni rġajt taf inti. Ikkalmajt ftit. Imma daw il-ħmerijiet illi qedlek jiena l-għala jiena id-diġejt nitlaq mid-dockyard fej pereżempju qed nimla l-kaxxa ta' Malta u ħadd joħor jiżvujtja. Jiena diġejt nisvujtja l-kaxxa ta' Malta kif jiena Borx Kostanzi, Peter Sargenon Glott insomma u Giuseppe Aquilina. Why not? Do you blame me? Le, nista' nifhem il-frustrazzjoni, però nista' nifhem ukoll għalfej pajjiż jinvesti fl-akademiċ tiegħu, ġifieri jiena meta pajjiż over jinvesti l-flus. Overbalance, imma tiġi da. Over l-stability. Jekk center of gravity bitil għal fuq dan nies, taf tiġri da sistema, ma qed jiġri. Tiġi top heavy. Hekk qiegħda Malta top heavy kienet fi żmien għalhekk. Jifhem tal-għala jiena ħassejt turta u għalhekk il-Borx Kostanzi bil-Malti ħassejt għalih ta' jitturfna ruħu 10 snin kważi hu. Imma għalfejn ma rispettanix lili. Għalfejn jiena they downgraded me. Għamma t-għeddik l-react, jgħana. When an engineer reacts, ibza minnu, Ibza minnu, John. Memx għafin duċaru, jina għandi ħafna affarijiet nafna għamil u n-dizinjaw. Jina ħobnej nisma daw l-upstars moderni, ġodda, zaħta jikunu għet jifsu l-biznes taħħom, fimtni? U jkunu konfonduti. Kien hemm perżu super yacht. L-owner ta' super ritaw ħalulu l-inġinier għadu żejr, fimta? Ħafna flusu. U għalli biex nejnu ftit. U għentu, insomma, sibt li dina l-electronic board kienet, u sibt li kienem toqba fl-exhaust, insomma, ta' super yacht, u ronġajtlu jiena, insomma, ma talux l-qorti. U l-oħra kienet, upstart ieħor għadu żejr għalli għajni ftit surpula, għalli għaxem vapur ġol Marsa. Dakin tefal ankra bej Malta Għawdex u għata l-kejbil. Mux ta' il-kejbil minna u sa' Saraguza, dak oħra kienet. U sekwestraħ dal-vapur, u speċjal Marsa, u dam ħafna snin hemmhekk. U kien vapur bil-fertilizer. U dak, insomma, ħaxi kontrat biex jistartjaw dal-vapur u jmur janloadja dal-fertilizer. Ma nafx Saraguza u ximkien hemm. U mbagħad jibqa' ser għal-jaga ġat Turkija biex jiġi skrappjat, fimtni? U da għalli, għajn ftit, fimt? Għaddu mela għalli, jena, insomma, ta' finti, tħobtejnu minn nis. Jinek nejn, mux nitlob għalik, fimt, ta' niġi nejnek. Allora, mort, insomma, u rajda Russu, kollox bil-Russu, ma nifhem xej fil-Russi, jena. U sibt li il-magna kienu startjaw, amma il-radar ma kienx qed jaħdem xej, ma jistax jimxi minn il-radar, fimt? U għaraftu. L-equipment kollu għaraftu dak li kont namel fil-dockyard, fil-torpedoes, kollu għaraft, għara da xej il-beneficju li għandi jenu. Għalli taħseb surpulet, l-ħan il-lek namel, jena għal da mustan sewi dal-vapur, ġifiret, n-modifikaħ ta' jeb, għetu n-nerrani għalek cable mid-deck, over the deck, musera l-scrap da. U namillek zewċ relays oħrajn biex nħaddem dirett
mill-kejbil li nagħmel jiena, mhux noqgħod narax fih il-vapur, fimt? Għalli tista' tagħmel għadhom għal jien. Qed basta lill-kaptan intih indicator tar-radar fejn huwa. Fimta? Għax kun nagħmilhom nitlu push button, mhux ir-rot and lower rudder kif kien, fimta? Nagħmlu żewġ button, di go starboard, di go port, fimti? Żewġ button hekk. U jara l-indicator fejn huwa, m'għandix bżonn iżjed. Jiġifieri fly-by-wire ġi dal-vapur, fimtni, tik. U għamiltu li bada jaħdem. Meta raħ il-kaptan, kif saħħalli, minx użat għalli għadi. Għettum t-provaj jena, insomma. U dak immimli, ma nafx, naħseb għallu 2000 tunulla ta' fertilizer, Ġol Marsa da kien, all right. Bil-power station l-antika. Kien ilu hemm ħafna snin. U kien sadit, insomma, u hekk. U dak kellu jitlaq minn Malta biex neħelsu minnu aħna. Ħadd ma jaf, di, jinewejju. U rranġajtlu u għettu l-kaptan kif xandu jgħamelu. Oġbitu. Għetlu bil-patru kondi t-ċempilli meta inti tasal. Għalli, all right. U tela, insomma. Issa immaġina da tajjeb. Kikun qasam f'nofs il-port il-kbida. Dik il-responsabilta li għed jiddiġiedi, għed tifhem. Għamilt l-steering system, ħadmet il-kaptan kelli nalmu kif juża, oġbitu taċ meta ċempilla għalli ma nidi aħjar mill-steering wheel. Fimtni? Issa, t-deċidi u ċerti affarijiet. Kienem għanid l ħara u nieqfu hemm tajjeb, għax dina fija sugu. Meta kont l-università ma kellix flus. Imma kwaħi kien jiġi għanni għall-għajnuna tal-evangelisti, insomma, darba kien hemm kien jismu Atikusil. Grek kien. U sarġunata ma' satalun, ma nafx minn kien sijuħ. Naħseb kien Aristotle, xismu, Onassis. Naħseb jew ħadd jiġi minnu. Għax hemmhekk kien il-Grieg jagħmlu flus. Għax kien jaqbdu vapuri, taf inti. U m'hemmx liġijiet jagħmlu konsenja ta' jiftemu li wasla li żejt iħallsu siru miljonarji. Very nice ta'. Insomma, jiena kont qiegħed Newcastle. U kulħadd kien jaf il-background tiegħi li kien id-dockyard. U darba ġida Onassis, Aristotle għaddin kun kien, Onassis Atikusil kien jismu niftakru. Għalli ċal, għalli ċempilli t-siju ma nafx minnu, għalli hu paċenzja, għalli waqaflu vapur fl-Atlantic Ocean, għalli importa tajnu ftit. Għattu waqf fuq il-telefon jien, għalli, għalli fuq il-telefon. Għattu għarajt, insomma, morna fuq, għazdek isma' kien xaw mobile, fimt, morna fuq il-telefon. Għata ċempilli minn l-Atlantiku da, fimt. Għallex il-ġenerators waqfunna, insomma, ma nafsa nabdu namlu, għalli tista' tajna ftit. U jiena, insomma, billi jiena Jordan xieħu, u kont ħdimt fuq il-Navy meta kienu DC u AC, għax qabel il-vapur kienu DC, pal tal-karozzi bil-batterija, anyway, DC. Issa saru AC, dikka ħdimt fuqhom. Issa meta t-sinkrona generators u DC, mux l-istess ħaġa, fim? U l-ewwel ħaġa li tisma' il-krutija ketlu kien jaħdem fuq DC ship jew AC ship. Għalli le, kien jaħdem fuq dal-vapur għadu strajna ġdid, għallu l-bna l-kruwa minni DC. Għatlu ma nafx xintom ta' mux għed sinkronizzaw il-generators tajbin. Għalli għalli issa namlu. Għalli ma nafx namlu, għatlu għamlu l-nedilkom jena, insomma. U għamlu l-ettilom jena, għara xie satejn 3 sijat fuq telefon, X'kienet is-soluzzjoni ġviri? Is-soluzzjoni li meta t-sinkronizza generators in AC, dak jisek għandek. Il-freċċa trikolori taf xinu, ma l-freċċa l-aeroplani, u għandek il-red arrows. U l-idea hija li titqabbes bniedem minn red arrows għal fuq il-freċċa trikolori minn għamma ġaħat. Issa, u rajt daw 3 aeroplani, u 3 aeroplani, tajjeb, tidru hekk. Issa, ejd il-kondizjoni inti xiridu tkun biex raġil dal-aeroplan jaqbad fuq da minn għamma jweġġa, xirrit jgħamil. Rridu kunu għadem bl-istess speed. Thank you, wahda, brazu. U rridu kunu in-line. Bravo. U rridu kunu viċin. Bravo. Dak huwa l-voltaġġ. Il-voltaġġ ta' da jrid ikun l-istess bħal ta' da, il-phase shift tkun u l-frequency tkun l-istess. U dak nista' nagħmilhom bil-botozzi, naf kif nagħmilhom. U għatlu kif jagħmilhom, konnettjawhom. U sinkronizzawhom, għalli kollox tajjeb u dejja għamilta maħuti jiena, id-dockyard, għandhommi, problemi id-dockyard, ilhom jaħdmu fuq 3 xhur, u mbagħad irid jitlaq il-vapur, għandhom ma f'żewġ, jgħidu l-ħija ġo 20,
u niddiskutu daw s-circles li ġibtaw, Tommy, u nsolvu problemi hekk, għat ma jaf minn solvihom, insomma. Mela dati Hughes solvit il-problema, u he was very happy. Mela, dati Hughes għall-isma għalli millum il-qoddim għalli nħallas li kell inti. Nijina, all right, għax inti da konsulenza sabiħa kienet, għalli all right. Għetlu all right jina, u beda jħallas li huwa, fimta? Wara xarej ħallas li, dejt nistħijina, fimt għara daqxej. Mux dejt nħossi umiljata, għax il-xogħol li għamiltlu jiswa 1000 ta' liri, ju. Għalli, u bdejt insawma ta' Maltin, għetlu sma. Mistara t għidet li important ħallas jena. Għalli li ċal, memx għalfej. Għalli inta għamil xogħol sabiħ, għalli dak jiswa 1000 bar ta' liri. Għalli, u ħapaċenzja bija. Għaw, l-esperienza l-oħra, li jina kont isni pastizz, fintni? Mux pastizz, ta' kont naf, imma għatma indalġaj daw l-affarijiet. Għalli, tħallas bil-kondizjoni nħallas jien. Imma fimtux. Imma sound is all right, għalli, inti tħallas, għallik tħallas għal bil-kondizjoni nħallas jien. Għatlu ju, all right, jien għatlu, xistu jkun dal-kondizjoni, kien jgħati l-flus l-kaxxir u jiġi l-ura, għatlu għara, u għallas jena, dak izmin kienet 50 cents fil-1957, forse 60 Allora lira, għallasna lira, 50 cents għalija, 50 cents għalija. Mela l-għada jiġi fl-offiċu tiegħi da. Itini lira, jek jgħamil lira. Eddi diċini. Eddi mux il-lira tal-bira l-għallastenti. Ħalis li għetlu maħna ma ftemġ nħallasin, għalli ma mux nħallas tu, għalli ma nettek nħalsu bil-kondizjoni nħallasin, għetlu, mux għetni femta, għalli ġal I don't pry in my private life, will you, għalli take the bloody pound. Għetlu, għalli you see, għalli I sleep with the cashier, Għetti jom l-ura wara. Daw l-affarijiet qed ngħidlek jalmuk ta'. Imma tibda tirrealizza l-upbringing tiegħek, il-filosofija tiegħek, ħadd ma jista' jifhmek. Għaddejt minn dak kollu tiġi hawn Malta taqla fuq rasek u tagħmel marrettur. Hija Il-patruni jistaqsu hija sponsorjata mill-ħbieb tagħna tal-Maple, partikolarment mis-sourdough li issa xbajt ngħidilkom kemmi verament bnina u tajba u għandha toma tal-bliħ u aktar minn hekk ukoll għandha GI index baxx u għal daqstant ma tneffaħkomx, ma ġalkomx tħossukom letarġiċi wara dik l-għa. Il-verament waħda mill-aqwa skoperti kulinarji li għamilt dan l-aħħar snin. Tiġi f'tomit varji fostom il-walnut and hazelnut sourdough, turmeric and mixed seeds, sourdough, chorizo, chili flakes and red wine, granduro, sun-dried tomatoes u kol kif kol black olives. Dawk l-ħart nejn huma preferiti tiegħi jekk tu jtajdu li intom li mjoġobkom l-ektar jiena il-preferenza jew l-ektar waħda sempliċi jew il-sun-dried jew il-black olives naqa żejt ta' żebbuġa. Insomma, daqshekk minn ħati tlaqna issa għalija fl-imkien ma' Charles Poulet u l-patruni jistaqsu. Adele li hija il-fact checker tagħna kif ukoll hija Patreon tagħna. U Adele tistaqsi, jiġifieri ħsibiet huma tuning into a particular electromagnetic frequency, tista' telabora naqa għax diffiċli nikkomputaħħa. Għandik il-kontest, għax l-ewwel qed. Naf, all right. Ħanidwek, tinsiex li jiena konċetti nibnihom għalija. M'hemmx għafin noqgħod naqra jiena għalhekk isbuħiera l-ħajja tiegħi m'għandix bżonn eżaminatur in a way, għax ix-xogħol tiegħi jekk jaħdem jitkellem waħdu. Issa dil-biċċa xogħol tar-reliġjon, qed tifhem jiena mhux minnix reliġjuż, imma dejjem kwestjonjaj x'inhija u meta tħadd fil-linja tal-engineering u bdejt nagħmel dal-electromagnetic field u bdejt intaqa' ma' nies li għandhom dal-konċett speċjalment mathematics bdejt nifhimhom, tifhem? Issa, allora ġietni din l-idea li mhux jiena Einstein da mhux jienu li l-enerġija u l-materja huma l-istess ħaġa, tista' titrasforihom. Issa, meta tiġi għall-electromagnetic field,
kulinkwa stazzjon, il-BBC, il-Deutsche Welle, l-ITV u dawka ma jinterferawx flimkien, għax għandhom frequencies differenti. Ok. Fimtni? Il-frequency jedu la carrier, il-carrier isma laqxej, ħan id xinija. Jek inti kollok tabija kbira, ma sax ġorra fuq darek u. Allora inti ma tistax kollok ġorra tabija, speċjalment li koll. Allora tagħmel karrettun, għalhekk jidulu carrier, tagħmel karrettun. Fimta? U titfa' tabija l-informazzjoni fuq il-carrier. U l-tabija tkun tiġi modulated tal-kelma fuq il-carrier. U dak il-carrier jieħu mbagħad path, isa train bit-trains. Ma nerfex ma' affarijiet oħra. U tasal, kif tasal hemm inti mbagħad neħħi l-carrier minn mal-load. U tibqa' bil-load hekk tagħmlu inti hekk taħdem hawn fimta. Allora l-electromagnetic field tal-BBC pereżempju għandha ċerta frequency ta' 1 megahertz. Dak iż-żmien kienet 1 megahertz. By the way, darba ċempilthom il-BBC qedtilkom you've got 2 cycles per second out minn 1.5 million. Għalli yes, I know, surpule għalli. Savija kien. Anyway, ġifiri fint, għalla l-instrumentation. By the way, l-alloġġi tal-GPS, taf kum accurate u. 1 second every 2,000 years, L-engineering hija inconceivable. Allora, insomma, ġifiri, jekk jiena meta mmut, nispiċċa f'enerġija elettromagnetika u hija at a certain frequency, għax l-elettromagnetika jisu any frequency. Infakt naħseb il-Big Bang saret mħabba il-frequencies kollha ġew in phase at one particular position. U l-magneti kollha ntaqgħu flimkien kollu, dejjem saret il-Big Bang, il-high density ta' dik l-elettromagnetika kienet massa. U dik saret l-esplużjoni kollha. Anyway, ġifieri fimt, ġifieri il-BBC, l-ITV, l-MTV, daw kollha għandhom frequencies għalihom. Imma fuq il-carriers jitfu l-informazzjoni separata. U inti l-carrier? Issa jiena l-carrier, imma l-informazzjoni bil-personalità tiegħi naħseb li qed tiġi stampata fuq il-carrier, that's right. Allora jiena nibqa' individwu. Ma mhux bħala ċalipoli tal-laħam u bin-nuċċali jiena nkun bħal biċċa faħam u żejt li qed jidħol fil-termas ta' Dellimara, jispiċċaw id-dar tiegħek jew tiegħi, tiċċaġġa l-batterija, kollox ġej miż-żejt ta' Dellimara. Il-fatt li jista' jkun li aħna ninbidlu f'electromagnetic waves, anke l-optical fibers jekk jaħdmu l-optical fibers ma jgħaddux kurrenti tal-elettriku dawl jgħaddi, id-dawl l-electromagnetic wave. Imma fuq dil-ideja ta' resurrection, meta tajt li l-enerġija tiegħek toħroġ minnek. Trasforma l-uħa u terġa' tingħaqad mal-electromagnetic. Yes. God. Yes. Però ma jsirx b'mod il-kuxjenza ma tiġix trasferita magħha. Dik hija modulation fuq il-dixim Dik hija l-modulation fuq il-carrier. Il-personalità tiegħek mfukna della kuxjenza. Li qed nimplika bl-idea tal-kuxjenza hija li inti tkun taf x'qed jiġri. I wouldn't be surprised li fil-forma ta' enerġija. Ara, jekk inti tkun fejn tkun fid-dinja, ikollok receiver u tkun fejn u taqbad pereżempju l-BBC. Inti tkun aware tal-BBC għax il-BBC qiegħed kull imkien bħala electromagnetic wave fimta. Sewa. Bħadda l-podcast, tkun fejn tkun Malta jaqbduk lilek issa. Allura jiena meta nkun hemm fuq ma nistax nittjuna maħija, per eżempju, maħuk, meta nkunu electromagnetic wave flimkien, fimta? Għalhekk hija sabiħa, we are made in the image of God. If my God is an electromagnetic wave, I am his son, Christ is his son. It's so easy, isn't it? U kullu jum kwa religjon, tif anki l-ateisti, kollu jibbilaw għadi. What's wrong? Kan ju kritikani, kem trid? Le, mill-kunċetti li ħajkolli naħseb dwaru għal-breakfast. Of course. This is what it's all about.
Grazzi tal-li segwu, grazzi tal-sostenu dal-appoġġ kollu, mod ieħor li tistgħu verament appoġġjaw dan il-podcast huwa billi tagħmlu użu mill-prodotti u s-servizzi ta' dawk l-uħud li jirreklamaw fuq dan il-podcast u dawn l-azzjendi li tuna tant sostenu ma' Derek Meats 9986-6425, il-Hungry Hippie, il-Browns, l-Apex Media li huma speċjalisti ta' l-SEO jekk qed tipprova tirrankjan b'xi mod fil-Google qed tipprova titla' ħalli meta jfittxu pereżempju John il King jitla' wiċċi. U jekk għandkom bżonn għal daqstant xi xorta ta' konsultazzjoni dwar ħwejjeġ bħal daw Apex Media huma nies kapaċissimi. Aktar minn hekk grazzi wkoll il-Vini Capricci, il-Maple, il-Kutriko, il-Garmin, grazzi l-E-Cab, Stretta u Teatru Malta li kif għattilkom fil-bidu bħalissa titellaw dik il-wirja dik is-siġra f'nofs ta' triq. Ħankomplu oħra jien u ċali Pulin. Mela, il-mistoqsija ta' Adel kienet xini dik tal-injam, dik il-ħagġa tal-injam li għandek. Il-kamera tara kif inhi? Ma, kamera Dawara. Ek, all right. Dawara peress li di. All right. Ara, din hija a binary machine. Illi dizinjata biex tagħmel addition jew subtraction ta' żewġ binary numbers. Tifhem? Issa, il-binary numbers huma magħmulin minn żewġ pożizzjonijiet, mhux bħal decimal numbers, il-decimal għandhom 10. Issa fl-engineering, fis-switches pereżempju, ma tistax tagħmel 10 pożizzjoni, is-switch għandu waħda jew għalhekk ilu binary bħal bicycle għandha żewġ roti. Jekk binary tuża ħafna affarijiet. Fimta hemm tnejn. Issa aħna nużawhom biex is-switch nagħmlu hekk ara, hekk pożizzjoni u hekk oħra. Hekk pożizzjoni u hekk oħra. Issa, mela, dal-istess, tifhem? U dal-istess. Jiġri, dawn huma dawn huma pożizzjonijiet fejn jiena nista' nagħmel digit jew 1 jew 0. 1? Fili għana għaprof, Tix nqum bil-wafajn. Ma li għax ma taqtaw li l-għan bombarek iż-żammen. Ekkore, mela din hija digit jew 1 jew 0. Issa ħanaq li baftit hekk għalissa, issa nerġa' niġi, fimta? Kieku jiena qed ngħidilkom id-decimal numbers issa. U din hija l-pożizzjoni, u dik it-tieni kolonna, mhux hekk nikbuhom in-number it-tielet kolonna. Kieku nikteb 1 hawnhekk jien fl-ewwel kolonna, kemm jiswa l-1 fid-decimal number? 1, no. Kieku l-istess 1 nixxiftija hawnhekk u nagħmlu fit-tieni kolonna, kemm jiswa n-number? Bravo, għax għalhekk jgħidu l-decimal. Fimta? Issa, għodu attenti, all right? Kien nagħmlu fit-tielet kolonna, kemm jiswa n-number fid-decimal number? 100. U mbagħad fir-rab. 1000. Taraw, iġi da għad-decimal jiġi 10 times as much. Issa, għodu attenti, issa. Da sekk bizzejt, ma ħanna nispiegajta. Kieku nagħmel 2 hawnhekk jiena 2. Kemm tiswa hawnhekk it-2? Fl-ewwel kolonna. 2. U hawnhekk kemm tiswa 2? 20. Bravo. U tibqa' dejjem times 10. Issa aħna binary numbers għandna, fimt? Mela ħanidilkom tagħmlu l-istess ħaġa. Dawn huma kolonni l-istess bħad decimal numbers. Kolonni ma jiswew ġas id-decimal numbers, issa fimt? Mela, kieku jiena npoġġi di 0, per eżempju nagħmilha 0, rajdi. 0 kollim kienu. Għad-decimal number l-istess 0 u 0. Issa kieku jiena di nagħmilha 1 hekk, nagħmilha hekk ara. Di kemm tiswa? 1, no. Mela di nista' tkun 0 jew 1. Imma jekk issa nibdel il-kolonna, nibdel it-tieni kolonna u nagħmel l-istess ħaġa u di nagħmel bħal 1 tad-decimal. Kemm sewa id-decimal number 1 now? 10. Imma jiena binary għandi di se tiswa 2 issa għax hija binary, fimta? Allura il-kolonni għalkemm dawn se jagħmlu l-istess ħaġa bħal 1 ta' qabel. Dawn huma allura di se tiswa 1, di ħad tiswa 2, di ħad tiswa 4. Dem nirdoppjax huma
Di ħatiswa 8. 8. Di ħatiswa 16, Di ħatiswa 32, 64. Bravo. Melissa, ok, ftemna? Se niftemu bejnietna. Illi din-naħa huwa 0. Alright, din-naħa huwa 0. U din-naħa huwa l-1. Mela, tinsix, meta daw qegħdin hekk kollox 0. Mhux hekk? Yeah. Issa, meta di l-ewwel kolonna kemm hija vertikali, għax jiena ddiżajnja maċin vertikali, di ma xorta tablu x'raskom. Meta din hija 1 hekk, di tiswa 1, mhux veru. Imma di qiegħda fit-tieni kolonna meta qegħdek di tiswa 2. Ġifieri dik hija 2. Meta di tagħmilli hekk, di kemm tiswa? 4, U di kemm tiswa? 8, Bravo, u di kemm tiswa? 16. Melissa, fimtuha? Melejja. Ejd li n-numru x'inhuwa kif inhuwa? Kif huma ek? Hekk. 0. Bravo. Hekk. 1, Bravo. Hekk. 2. Hekk. Saħxejtni. Le, ot. Vera faċli. 1, 2, 3. Yes. Daqsek? Daqshekk. Okay. Ora, għala daqsxejn issa. 3, all right? Di Najlek x'inhija? vera faċli xaman li l-bira. Di x'inhija? 4. U di x'inhija? 1. Le. 1 plus 4 tiġi 5. 5. U di x'inhija? 6, sek. U di x'inhija? 7. U di x'inhija? 1, 2, 4, 8. Tallimtu binary numbers, fimta? Mela issa jiena nista' taraħ dik minija nista' nipprogrammja numru b'daw it-tlieta. Għalek, u għandi numru ieħor. Pereżempju jiena se nagħmel 3. Ara, di 3, tajjeb, minn hawn saw 3, tara? 3. Issa, jiena 3 hekk, all right? 3 hekk. U nista' nagħmel 3 hawnhekk, pereżempju, tajjeb di 3 ukoll. U mbagħad nagħmel dil-boċċa. U kollox isir automatiku mbagħad, fimta? Jekk nagħmel pereżempju hekk. Tara, dik il-boċċa tibdil l-istat tal-magna. U di hekk, u nibqa' sejjer hekk. Nibqa' sejjer hekk. Eventualment, ara sejġi, dil-boċċa ma taqax iżjed, id-diżnjajt hekk. L-answer list, mela dik hija 6, tifhem? Ara, 4 plus 2, 6. Zom. Għawek int lift. Meta daħalt il-boċċa fin-nofs int lift. Le, waħda marret il-boċċa. Waħda, għax dan numru li beda bdejt nitfa' l-boċċa jiena, di bdejt naqqas li 3, 2, 1, 0. Meta ngħid 0, l-boċċa ma nżilx ġew isfel, għat li l-boċċa urek, għat li l-answer les ġbin, ta' this is a perfect computer, ta' nerġu nagħmluha. Nerġa' nagħmluha taħu paċenzja naf li sar il-ħin ma ħajkolli nerġa' nagħdi, skużani. Eba għajdu li number mhux kbir ħafna, 2 plus 2 jew 2 plus 3. 5, eja. Le, 5 l-answer, all right? Eżatt, eżatt. Olli janaqa. D2. D2, all right? U D3. Tajjeb hekk. Mela. Aqraħ minn hemm in-numru. 0 u 2. Mela D2. Tibda minn hemm ġifieri. Sella, ġirdom hekk, għal-0. Tajjeb. Okay. X'għandi hemm? 2. Mela 0, 2, 2. 0, 0. U sa hawnhekk għandi kemm għandi hawnhekk? 7. Le. Għajn għamlu għawanna l-issa, tajjeb, hemmhekk għandi 1. All right? 0, 1, 2. Mela l-oħra 2. Fimta? Għawek għandi 1. Tara għawek għandi 2. Mela, jina s-nisfad il-boċċa, tara? Issa, ġi l-answer hawnhekk. 2 plus 1. Sewa. Issa, jina klit hawnhekk. Il-boċċa waqfet li, għat li 3 l-answer. Fimt? This is magic. Imma min jagħti kasi. Min biċċa boċċa, ħadda balju rejta l-xat għalli għara s-surpur għet jgħamil one arm bandit bil-boċċi. One arm bandit? Li tfa bil-boċċi jem dik li tfa tamel boċċa jek. Tamel law tibda dur bil-boċċi tinżel boċċa jek waħda. Loba tal Xi tip ta' pinball. Tal-pinball, that's Varjazzjoni tal-pinball. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media.
Zur Vinja Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.vinjacapricci.com. Mela Keith Galdies, dak is-sinjur temmek kara. Għalek l-ewwel semmejt li kienet il-kesħa / żmien diffiċli li waslet għall-avvanzi fit-teknoloġija ħabba bżonn. L-allum ngħixu ħajja relattivament tranquilla, taħseb illi dan jista' jkollu impatt negattiv fil-progress teknoloġiku tagħna. Interessanti. F'dak il-pajjiż bħal tagħna iwa, we're hopeless. We just buy things, we operate them, and we think we know. Il-standards fl-iskejjel naqas ħafna. In-nies ma tonxu maħrqana biex jitalmu, għassaċ, fimta, irridu jitalmu, ħajja ma semmix il-professjoni tajb, imma murara, social oriented subject, specialment fejn hemm nies għandhom il-bżonn, għax dak huma ta' ħasriet, politikament jirpu l-voti tajjeb, prodotti ġifieri materja prima ma triċ, iġġormiek il-pinna u ħalqek biex paċ minn fuq tiekol bih, fimta. Imma dak il-pajjiż li qegħdin fil-kesħa jibqgħu jipproduċu dawk huma. U aħna nimportaw minn għandhom. Minkejja li il-klima llum il-ġurnata permezz tat-teknoloġija tiġi mitigata u allura il-kundizzjonijiet mhumiex diffiċli daqskemm ovvjament kienu fi żmien Ragnar Lothbrok. Le ħanejdlek, illum. Jina forsi nider monotono, tajjeb. Imma jina dan hu pjaċir. Għalkemm hawn ristoranti bil-pavement u da kollu, tajjeb. Jina għandi l-mara tiegħi imbirka, tajjeb. Niklu tajjeb mhux ħażin, ġifieri mhux lussu kbir, imma jien m'iniex ħerqan noqgħod noħroġ għar-ristoranti. Issa, kif nara daw il-mobiles. Il-communications li qed isir, kulħadd fil-mobiles anke waqt qed jieklu kien namraw fuq il-mobiles. I mean, this is sickness. Di qed tagħmel ħadd ma jafrisa x'inhu inġinier. Biex inti tkun taf x'inhi t-teknoloġija. Inti mhux tixtri u topera. I mean, you know, il-Prim Ministru għandu yacht. So what? He doesn't use it. Fimtej? Allura, x'jagħmel il-Prim Ministru bil-jottu? Mux ħallaslu l-kera, jħalslu he's stupid in a way. Jien għandi bicċa kanura, noħroġ biha, infakta għalili. U għed li għandu super jottu. Għalli ħan iġi miegħek ċal, għalli biex noħroġ jiena, rrid il-kru, rridek, għalli dik għawdi eżjed minnek il-bot li għandi. Ġifieri, trid toqgħod attent. Dak il-balans delikat fej il-flus ma jiġix kontrik u l-lussu li għandek tissir skjaf tiegħu. Ma naħseb li kien qed jgħid l-ewwel is-Sur Galdies u speċa din l-idea ta' jekk li l-ambjent meta jkun diffiċli joħroġ l-aqwa minnek. Of course. Sewa, bħalma konet ngħidu somma l-inġiniera tan-Nord, eċetera, eċetera. Il-fatt li llum il-ġurnata id-dinja anke minħabba l-inġiniera saret iktar faċli. Sewa saret iktar komda. Dan jiġifieri li n-nies se jsiru iktar dgħajfa u allura ħaj ikunu nqas kreattivi. Jiena kif nara jien qabel l-inġinier kien jopera bħal, jiena qiegħed il-kalkara, għandi da, ftit injam, u dak li tivvinta bozza pereżempju kien fil-kapital means ta' raġel individu. Allora l-individu kien jista' joffri l-idea tiegħu u jimplementhom. Frank Whittle pereżempju, Stevenson ben għal-magna tiegħu fimt. Dik issa impossibbli ssir. Għax tanti expensive biex tagħmel electronics pereżempju u tagħmel affarijiet moderni li ma jistax ikun bniedem wieħed jista' jagħmilha. Għalhekk id-dinja kollha sejra lejn dawk il-affarijiet żgħar, tisir influencer pereżempju, tisir tabib, tisir avukat, għax l-individwu jista' jaħdem waħdu. Ara kemm ġejna darna mal-ħajt aħna sal-inġinier, qed tifhem? Ġifieri l-inġinier għandu bżonn kooperazzjoni fuq skala ikbar. Miljuni kbar ta' liri. Allura issa, dak
Għalhekk l-Imperu Ingliż waqa' għax l-Imperu Ingliżi ma tax każ nies bħal Whittle li vvinta Frank Whittle li vvinta l-daċ. Ma tawx kasu ta'. U nies oħra. Ġara, l-inġet inġi marret l-Amerika, żviluppaw ħafna l-Amerika, issa sa dan it-tant anki l-Unjoni Ewropea naqdet biex tkun u jekk jistgħu il-flus l-euro ma joħorx minn hemmhekk. Imma ovvjament se jfalli hu. Għax anke ma kienx toġbu l-Ewropa, toġbu issa għax hemm dak il-flus kollha, imma dak il-flus huma fictitious. Allura, iċ-Ċajna pereżempju għandha. Kemm tara problema vera elementali u di tal-flus istran? Of course. Li għandna bżonn naħsbu iktar dwarha. Aħseb fuq tara diżastru, by the way, ħanidlek ċajna. Iċ-Ċajna issa organizza l-ekonomija tagħha. Allura ma nafx kemm għandek toħroġ xi miljun inġinier fis-sena dik ta' l-Università ġifieri tagħti aċċenna tipplementa il-futur tal-produzzjoni tagħha. Allura xi secure taf kemm għamlet flus inti issa u qed tixtri bil-euro u da qed issellef il-flus u tixtri l-pajjiżi, including Malta, x'tat il-power station ta' Malta ta' inti taħseb dik innoċenti. Il-flus li qed tissellef fiċ-Ċajna, including lejn l-Amerika, qed taħsilhom with a very clever futuristic fassi li għandhom użu reali. Thank you very much. Imma edha tinvesti bil-Malti, m'hemmx tara Whittle per eżempju l-Università ta' inti taħseb dik innoċenti, Smart City. Fimti? Iċ-Ċajna qed tagħmel l-istess ħaġa. Ġifieri inti qed tgħid li dawn l-investimenti f'dat xorta ta' assi li qed jagħmlu ma jaqbdu fiat money li essenzjalment m'għandix valur intrinsiku jitfgħu f'xi ħaġa li għandha valur intrinsiku. Allura sandi. You will buy the whole country bil-mod. Fimta dan nies li ħadu over mill-inġiniera n-nies tal-flus. Ġejna sistema feudali b'ħafna iktar teknoloġija Thank you. Problemi. X'taħseb inti? Am I mad or stupid? You know, how do you... Stupid, I mean, come on. No. Di tal-fiat currency. Aħseb fija ftit ħallitar. Taf li inti jisirqek il-gvern iżjed mill-flus li joħodlok depreciation ta' flusek ta' savings tiegħek milli joħodlok taxxa. Bil-rata bil-inflazzjoni. Of course. It-kija planned. Għax inkella tkun unstable sistema. Kelli il-ġowentni, ma nafx għajtux il-podcast ta' ġowentni, naħseb ta' kienu ġbuħin. Mux naraħu. Ġowentni fakka dejjem iskur jom, ġowentni debono. Naħseb joġbok. Ġej mid-dija ta' computing, history, economics, għandu xie 4 degrees differenti. U għalli uħol. Imma għandu l-istess teorija tijak, ġifiri, fuq il-fiat currency, intrinsic value versus no. Jena nibżar li l-pajizi dak li jadrom sviluppati daħlu f'di l-idea ta' ċirkolazzjoni tal-flus, tifhem? Ma jidux il-ħadd x'inhu ma jagħmlu, għax hija ma qbillhom xejn, fimta? Imma di li qedlek kif iżomm il-pajjiż stabbli, l-ewwel il-kuxjenza l-ewwel ħaġa, kif kienu nagħmlu dan ir-reliġjon. Bad police state. Bħal min għandu police state bħal Russja u hekk, li ma tantx taħdem laqqas. L-aħjar il-kuxjenza, Imma l-bqija l-unemployment rate. L-unemployment iżomma bejn 3 to 4%, 11% diżastru. Għax imbagħad ikollok ħafna inflation għax ħadd ma jista' jsib. U jekk ikollok unemployment. Għalfejn ikollok ħafna ma jistax ikollok ftit unemployment. Ħafna unemployment in-nies se jgergru għax m'għandhomx xogħol. Jekk ikollok full employment ma jkollokx biżejjed working people to select from. Allora l-pagi jibdu inflate għawrom biex jisirqu l-pagi taħati. L-impiegati taħati għallura biex nitfallek il-karra. It's a very fine, biex jizom il-pajis stabli, ta' It's a piece of engineering. It is a very clever piece of engineering. Imma, meta mbagħad għadir, il-flus ikunu fidejn il-gvern u jibdu jistella l-flus easy, x'jagħmel? Imur jistellef il-flus, it's easier to la taf li se jagħmlu depreciation, imur sellifhom u għaqlibhom xi ħaġa. Ħassi kif qed jagħmlu Malta.
Mbagħad inti tiġi fajn għax li kollok tagħti lura ma jiswa xejn. Il-Gvern Malti kif qed jagħmilha din? Meta tajt li l-Gvern Malti jisselef il-flus u mbagħad jagħmilhom fassi. Li huma l-assi? Le, il-Gvern Malti, mhux il-Gvern Malti. Għax il-Gvern Malti. Inti fuq il-klassi tal-negozju l-kbir. Of course. U dak qed isir issa jien ma tantx nifhem dawn l-affarijiet imma I think I use my logic. Fimta? Jien għamilta ma naf ħafna nis self-employed. U għadhom żgħar fis-sens li da pereżempju waħed minnhom huwa ħija kienu. Da imur forsi jitlob xi għajnuna minn xi ħadd, tittimpjega l dak, tittimpjega l-ieħor u titħallase, wieħed qaltlu lil dak qaltlu naħseb iddawar £5 million inti 5 million pounds. Mhux veru ma jdawar £5 million. Allora da self-employed issa qed jagħtu qalbhom hu. Għalek jaqbad restorant, issa għalat restorant, u fingernail technician u massage parlors, fimti. I can cry, to be honest, għax jiena, per esempio, dockyard. Kwaħi kien ikol kontra dockyard, kemm huwa u veru, kien hemm ġifieri political da. Imma nisbħali bħal ħuti ta'. We were not. X'kienet l-aħjar ħaġa fuq id-dockyard u l-ar ħaġa fuq id-dockyard? L-aħjar ħaġa fuq id-dockyard kienet illi kieku teknoloġija Ingliża u l-loġika li hemm magħha ma daħlix Malta, kieku aħna għadalna mentalità tal-Libja, ta' Arbin. Issa dik daħlitna biex skużani, qedlek kif naħseb fuq ir-reliġjoni, all right? Imma r-reliġjon jekk tkun fanatika tagħmilek il-breakiet fuq il-pajjiż. Fimta, u dik saret hawn Malta wkoll. Li kieku ma ġewx l-Ingliżi u daħlu il-kanun li kont nitjunja jien, ir-rejda li kont nitjunja jien, tajjeb, il-gyros. Jien dispjaċini li kont għadhom fuq dawn l-affarijiet, imma dik in-noħod u mbagħad dawart biex nsewu l-affarijiet tal-isptar. Is-sonar li kont naħdem fuq din istorja oħra nista' ngħidlek fimta. Darba mort l-isptar jiena u kont nagħmel ultrasound, għamiltu l-ultrasound. U billi jiena dak li jiena u l-esperjenza li għandi ħarest lejn dal-persuna. Kienet tabiba biex ngħid veru. U jiena għaddejt qed tfakkarni qed tilha meta konna fis-submarines aħna nagħmlu is-sonar, aħna konna nagħmlu sonar qabel u lasdik, fimta, ma kinux ultrasound. Is-sonar kien tibgħat sound jgħaddi mill-ilma jiġi reflected fuq it-target, tkun submarine oħra jew xi ħaġa oħra, u l-echo jtik id-distanza par-radar l-istessu. U jiena I meant well, u qalt li x'taħseb li jinni xi baħri? Issa immaġinaw intom tajjeb. Tabiba jew xikun qed jara pazjent wieħed fuq l-ultrasound ġol sptar. U jiena għamil dak il-kumment, fakkartni meta konna fil-Navy għandna fim. Issa, min hu l-iktar bravu? Da l-uffiċjal, għax mhux baħri, uffiċjal li qiegħed ġo submarine, l-għadu se jisparalu, u da għandu sonar jew lasdik għax ma jidrux ultrasound, l-istess bħal l-ultrasound jaħdem. U darit jara t-target li jekk ma jarfux jispara l-lura u joqtlu. Bħala brains, fimtni? Qed naraw l-echo fuq ultrasound, qed naraw l-echo fuq li meta mmur nara jaraw li pereżempju l-prostata, jaraw li pereżempju bl-ultrasound. Dan mhux se jweġġaħattu. Li fjiena immut forsi jisibu xi ħaġa. Imma din li tgħidix taħseb li jiena baħri. Fimt l-apprezzament tal-engineering with respect to these social professions, laqas għandhom idea x'inhu inġinier. Għas idea, anke l-edukaturi ta' li għamilta magħhom jien, laqas għandhom idea. U l-ar ħaġa fuq id-dockyard? Issa, l-ar ħaġa fuq id-dockyard. Imħabba ċerta segurtà li forsi kienu jaħsbu l-Ingliżi għandhom bżonn, li l-Maltin qatt ma fdawhom. Fimtni? Jiena kelli qedlek jiena spiċċajt imwaħħal insineri se fit-toilet tan-nisaw. Imma jiena kelli tama li
sen ġi rispettat. Dik qatt ma ġiet min-naħa tal-Ingliż, qatt ma ġiet min-naħa Maltin, laqqas ta' ġifieri meta ġejt lura mill-Ingilterra, ma nxan fejn nirrepeti. Imma mbagħad ġiet fidejn il-Maltin. Fimta? Ġiet fidejn il-Maltin. Jiena ngħidlek straight and plain, meta jien kont instrumental biex nagħmlu l-MCAS il-ġdid. Jien kont mort fuq il-Ministru Falzon, jismu Michael Falzonu, meta kien Ministru tal-Edukazzjoni. Kontajtu l-pjanti kif naħsibha jiena, għaxin kelli idea li Malta tibbalanzja t-turizmu ma' ċerta produzzjoni, fimt? Li ħadd ma jista' jħodulna, għax it-turizmu within 10 years jħodulna l-Libja jista' li għaw dak għandhom xtut mhux bħalna. Tifhem? Jekk ninvestu f'daw l-affarijiet li huma sempliċi, li kulħadd jista' jagħmilhom overnight just like that, madwarna mimlin bihom. Amma restoranti għandhom kemm iridu, hotel aħjar minn tagħna, għax qed ninvestu fit-turizmu biss. Għalhekk kont baħnanu, kont badu ma' Malta Development Corporation, jinta. Kont nisma' l-investimenti li ġejjaw Malta. Kienu Ġifieri il-ħaġa li kienet ma toġbokx fuq il-Dockyard kienet il-fatt li ma kienx hemm fiduċja. Ma kienx fiduċja minn naħa tal-Ingliżi, u ma ġiet fidej il-Maltin. Il-leadership kien povru, ma kienx kienet politically Swiss, kienet jiddampaw ħafna nies hemmhekk li ma kienux ta'. U kif kien l-ambjent ma taħdem fih? Dawk in-nies kollha li qegħdin hemmhekk minħabba affinità politika. Li ġara ċerti affarijiet, pereżempju jkun hemm vapur. All right, ħan nidrek nerġa' nirrepeti li qedlek, fimt. Hemm vapur irid jiġi maintained. Jiġi biex jitlaq da jsalb għax il-vapur jiswa ħafna flus jekk inti tkun. Jiena meta għamilt dik il-qorti tal-Maġistrat hemm, qed lux power għandi jiena biex għalli jekk trid nagħlaqlek in-number 4 dock kien immewt. Għal sentejn nagħlaqulek. Twerwirt, jien tlu naftit qedlu. U ġimie il-Maġistrat kien, he was very nice. Għalli jekk nagħlaqulek. Qedlu le. U għetlu għalaquli għal-ġimgħa biex jien għamil deċiżjoni għal-dok tad-dokker għal-ġimgħa ta' ħarġet qalbi magħha, jien għad-dokker tinħobba kontu. Imma mbagħad meta tibda tara illi vapur ilu hemm pereżempju xarej. Irid joħroġ għax jiswa ħafna flus. U l-generators mhux qed jaħdmu sewwa. Il-generators, l-alternators, insomma. U mbagħad dipartiment jinżel għal dak u jispiċċa drawing office. Kien hemm ħija hemmhekk ukoll, fimt? U xaħat għallu, mela mxaħt il-drawing office jafu mela l-affarijiet, ħija kien jagħmel it-testijiet tal-generator mela l-merallu. Iwa għallu kien hemm puli hemmhekk hu. U konna ntaqgħu meta kien ommi ħajja, konna ntaqgħuna. Il-familji ta' puli ntaqgħna għand ommi. We had a very nice family, fimta? Allura niżgħu jpaxpu mommi. U aħna l-irġiel noqgħdu npaxpu fej bejnietna ta' finti. U l-ħija kont ngħidu li jġib li circuit diagram jiena ħanara daqsxejn forsi ngħinek xi ftit fin. U kien iġibhom dak kien jgħidli hekk forsi immaġina tanki ta' 120,000 tons. Bħal dak li għal l-port il-kbir meta mardix jidħlu l-Ingliżi iftakarhom, id-dokker kellha power ta'. U jiena hija qiegħdin id-dar nanalizzaw is-circuit u rejtu l-isterju ta' u diġbajdu nix norriwlek ta'. Ma rini. Biex nurik il-lingwi tiegħi x'inhuma u nixtieq li xi ħadd jikkommenta fuqhom daw din hija l-lingwa li rrid nitkellem fuqha jien ta' din hija l-lingwa arħa. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. L-akbar kollaborazzjoni tas-sena għal Teatru Malta ma' Teatru Anon, dik is-siġra f'nofs ta' triq direzzjoni ta' Chris Gatt u Paul Portelli, kitba ta' Manuel Mifsud, teatru jimxi fit-triq li ma jaf biha ħadd. Mis-16 sa' 26 ta' Ġunju ġewwa l-MCAS Paola biljetti minn teatrumalta.org.mt.
Taf kif xax puli di u rejta, meta għamil speech il-Fellenberg. Għettilom di poezija li jiena rrit narafa. Il-Fellenberg kien dik l-iskola ta' x'kienet eżatt? Il-Fellenberg x'kienet eżatt? Electronic School, u titlawna Switzerland. Din hija. Dan huwa d-dizin li kolli naħdem fuq biex nsew il-vapur ta' Awdexin. Alright. Tajm. You understand? Hu ritratti jek juġbuk. Tina naqa sekonda. Dik xini, dik hija xi tip ta' blueprint elettroniku, mekkaniku. Din hija il-generators kollha li kellu. Bid-diesel engines dawru l-generator dawru l-moturi biex jagħmlu l-iskrejn tal-vapuru. Poġġi għod komdu sandu l-ritrattu. Bat noddu għala l-ritratti, ngutax. Dan hawnhekk over 3000 horsepower, all right? Irrid nikkontrolla bihom bil-magnetic amplifier li qedlek. Da kollu bil-Olandiż u bil-Ġermaniż da. Waħdi ġol engine room da. U jiġi l-kaptan jrid jgħidu f'nofs ta' U ma ħallasni. Ma ħallasni. Murħabbat l-wejza dak. Le, ħanilek x'għamilt biex nurik jiġifieri jiena. Ħajja ma nsemmewx ismi tal-issa, fimt? Imma mort fuq żammit ħanilek minn huwa. Għallu x'għamilt li xejn, m'għamilt li xejn modifikat il-vapur bihom. Ħares li karozza tal-Honda hemmhekk, insomma m'għandix bihom karozzi, rajt motur hemmhekk, għetlu għax qed ngħidlek, għetlu stajt il-pulizija taqbad, niżiltu l-fura u ħriġ bih. Sek, ħadd u qiegħed id-dar. Dak rajtu dal-motur. Dak il-motur. Ħadtu sraqtu għalli trid dak mela kien inqas minn nofs minn terz tal-li suppostani da. Imma tabib ma għamlu l-xek, fimt? Tabib ħadd ma jkuxinja u avukat. Avukat forsi. Ma din smajt estejjer Madonna. Imma fimt di. Di. Waħdi. Lejja, meravilja. Dija meravilja li moħħok kapaċi. Ma di qudiem kulħadd fil-Fellenberg, kien hemm Ministru tal-Edukazzjoni, kien hemm il-Headmasters, kien hemm nies oħra insomma id-Direttur tal-Edukazzjoni. U għedtilhom di poeżija dan nies ma jifhmuhiex. Kulħadd ġab li barra l-Ministru Direttur tal-Edukazzjoni. Tifhem is-suttilità li jiena, imma inti xi tikteb poeżija u kemm bisabiħ il-poeżija. Imma ma sibx valur fil-poezija? Of course I do. But it's a different kind of value. Poezija hija illużjoni u lob tal-kliem. Illa x'tqabbilhom you titillate your little sort of cervello. Imma this has to function. Imma di mhux poezija. Di mhux poezija. Mhux relazzjoni flimkien, di mhux poezija. Imma u għandhom utilità kbira, ma ħażeq prova nsaqsejjek mod ieħor. X'relazzjoni għandek mal-isbuħija, beauty? Issa. Mela. Billi jiena irnexxiel insib mathematical sort of relationship bej dak li huwa monotonu, dak li huwa ġentili, dak li huwa eċitanti u aggressiv. Hemm iżjed ta' min rrid tiġi dafni. Jekk jiena nara xi xogħol illi għandu monotonija jew aggressività, jiena niddejjaq. Issa let's come to this straight and plain. Tajjeb, in-natura mhux jien qed nitkellem di, in-natura mlita. Inħarsu mara. U raġel, ma importa, ma mara, għax jiena raġel barra kollox. Mara. Ħalli intik, ok, kurva. U għedli kemm sen għandha dil-mara. U għedli għandi xi kollha tfal. All right? Here it is. Dak huwa xejb ta' mara. Dik tifla. Kemm sen għandha? Sa 12. Jista' kollha tfal? Le. Min jipprova jmissa dik miġnun. Ma jafx is-sensitività ta' dik il-kurva. All right?
Issa. Ħantik di l-kurva, ħantik tnej kollox flimkien sentik di jara. Alright? Sentik di. U sentik di. Dik hija kurva. Issa. Di u di u di. Il-monotonija għedna ġinija. Issa, mara li għanda di l-kurva, kemm il-san għanda? Għal di l-kurva t-najdu? Ejben. Dija eta tajba għal-prokrezzjoni. Issa. Jista' kollha tfal? Iva, u għed jassumi. U kif? Għax dik il-kurva meta jkollha eskerv dik għandu point of inflection. Illi the rate of change toħroġ bħala ċentru ta' interess. Il-mikrofon, ok. Dik toħroġ bħala ċentru ta' interess. Ġifieri jiena matematikament f'bandiera, f'mara, f'lipstick, inti iċ-ċentru ta' interess fejn huwa. Mhux jien il-mathematics u jagħmluh. U l-istess għal nassumi għal-mużika. Il-mużika l-istess, of course. Għax ħafna nies jaħsbu illi isbuħija qiegħda fix-xena l-qittara. No. Isbuħija qiegħda fir-rata ta' bidla tal-kuluri li hemm ħdej xulxin. Fimta? Jekk inti kollok kulur wieħed, immaġina bandira b'kulur wieħed tajjeb, nista' ntik biċċa karta tajjen. Ikollok abjad, tieni biċċa karta hemm, All right. Tana ħares lejdik. U sweepja għajnejk, orizzontali u vertikali. Memx rate of change. Memx rate of change. Allora dik monotonu, fimta? Memx għafen sasik. Issa sa namellek xaġa sempliċi, da jena għal-issa namellek dijek. Għamitlek bandiera. Issa. Da maġaħ li l-istess kulur. Imma kulur differenti minn da. Għandek one rate of change. Bravo. Li edha f'daċċar. Mela dak huwa ċentru ta' interess. Għax meta tagħmel minus, dal-kulur minus da mhix zero. Mela hawnhekk m'għandekx rate of change, hawnhekk m'għandekx rate of change. Edha fil- Issa dak tilab għalek, fiż-żbuħija li nara jiena. L-artist laqas bisifimni. Għas jaf xi tfisser. Għalih. Li intuizzjoni. Hija intuizzjoni. Tiegħi mhix intuizzjoni, tiegħi eżatta. Jekk jiena turini pereżempju karozza, u ngħidlek d-dizin taħna li mhux se tinbieħ, il-min se tbieħ ngħidlek tfajliet ġuventur, xerta età, forget it ngħidlek, fimt? Ara meta tara pereżempju wiċċ, jien għamilt pereżempju approach għana biex namel nejn l-artisti, teatru Manuel, biex namel imniħ tal-Pinocchio. Għetalom, ejja, kamon, għamlu xaġa teknoloġika fil-Pinocchio. Għetalom, għamlu mniħru meta jikdeb jinżalu joħror. Immaġina jena, namel imniħ tal-Pinocchio, jitwalu jaqsar, fimta? Għamlu xaġa fil-butaw, meta jiġbetek, mniħru jinżalu, ħetlu, mniħru kol jien, fimta? Iġri fint, l-arti hija sabiħa. Mhux bħala tkun statwa, ir-rata ta' bidla tal-kurva. Fimta? Tal-kurva nifhem li forsi tinsaqsik hija li tal-kurva nifhimha għalfejn hija eċitanti u għalfejn spex taħna atterati li għax tagħmel sens meta niġu għal-prokreazzjoni, li inti tħares li ma ta' she is of reproductive age. Però mbagħad li nsib iktar li fixkilni iktar. U il-rapport tagħna ma' xi ħaġa astratta bħal mużika li ma nifhimx hija l-funzjoni tagħha x'inhi. Mhux kif tiġri naħseb ma għandi ftit jew idea. Nkomplu fuq meta inti jkollok kurva qiegħda hekk, ċirku ma jkollx curl, kemm sabiħ għal-curl. Dik il-curl qiegħda hekk ma jistuża. In-nisa dik ma jafux biha, fimta? Imma ma se tmella ħbija, fimt? Imma dik hija xi ħaġa li imma meta mara issir hekk. Tajjeb, jagħmel dik tkun nanna. Tifhem? Tibqa' ġentili. Għalhekk in-nanna tinħabb. Issa meta inti jkollok dawn il-ponotek, semmi li mara li kollha ponot, bil-kappell ponot, mneħrab il-ponta. Saħħara. Saħħara, you see? Qed tara dal-lob. Jiena ħobbhom l-opera, pereżempju nħobb waħda mill-operi li nħobb, hija The Merry Widow pereżempju, jew l-introduzzjoni tal-Ajda. Issa, subconsciously,
ok? Meta inti kollok adjoining frequency fl-imkien, waħda rata ta' bidla ta' frequency, per eżempju, rata ta' bidla tal-magnitude, għax l-Monsignor Azzopardi kontetlu, għetlu ejna mill-lek apparat biex dak li huma torox japprezzaw il-mużika bid-dawl li se nagħmilhom. U kon se nagħmilhom dawl jiflaktuata skont il-magnitude tal-intensità tal-mużika. U dawl li skont il-frequency li toħroġ mill-mużika, fimta? Magnitude hija essenzjalment volume. Il-volume. U frekwenza hija r-ritmu. Il-pitch, insomma, il-pitch tal-da. Il-frekwenza hija l-pitch. Il-pitch. Okay. Frequency per second, ta' venti. Okay. Issa, u l-amjien konsentjom appreżenta l-mużika. Billi namillhom vibrations bis-sound, pal loudspeakers, tifhem? Iġbir l-amjien jistu japprezzaw il-mużika. U il-torox japprezzaw il-mużika. Through technology, I could do it. Dak il-television li għatlek konna sa nagħmlu, irnexxieli ta' kon se nagħmel som braille, television tal-braille. Minflok ikollok pixels, ikollok pinniet joħorġu hekk. U kont tlaqtom bad imbagħad kitbu qalu li jagħmlu wieħed li jista' jidentifika raġel minn bieb wieħed għama. Kont happy jinbiha dik. Ma waqaftim, ma ġejt lura Malta, fim. Imma di Monsignor Azzopardi, inkun ġarru tont, għandkom kbar, veru. Dik tal-dawl kienet sabi ħafna. Imma meta ġej biex nagħmel vibration tal-mużika, il-vibrations taf x'jagħmlu mal-ġisem. Allora sibt li ċerta vibration kienu sessualment attivi, u kienet krudeltà li jiena nissuġġetta l-tfal għatmetlu dal-klim. Dil-ewwel darba li għatta f'ħajti, all right? Iġver kemm titoqgħod attent fil-ħajja. Jiena ma kellix kuraġġ inkompli b'dir-riċerka. Għax sib li ħadd issessualizza tfal. Poġġiex hekk imma. Mhux apposta tatna lejdi. Se nqajjimhom mingħajr mhuma lesti għaliha, fimtni? Eżatt. U di għamlu ħafna nisata. L-ommijiet, per eżempju, għas jafu x'nu ma jagħmlu. Meta competition ta' tfal. Il-ibsuhom provokattivi l-tfal. Però ma tajtniex tweġiba fuq, jew forsi m'għandniex tweġiba, fuq l-idea ta' għalfejn il-mużika tagħmlilna dan fis-sens għandha utilità evoluzzjonarja, għandha utilità bioloġika, jien li nara mara ċertu kurvatura u tappella lija ta' sens għax. Ma senna ftit. Għalfej il-mużika, jew per eżempju meta tara ċertu kuluri ġo pittura tagħmel sens għax. Le, dik hija. Nerġu lura l-poeżija tajjeb. Il-poeżija hija ritmu. Ovvjament bil-vuċi, imma dak ir-ritmu għandu ċerta permutations ta' soothing effect. Ara l-lingwa taljana, tajba biex tkanta biha fiha ħafna vokali. Jekk tisma' il-Meruido bil-Ġermaniż, ma għax hija guttural, fimta? Allora dik soothness li jedna monotonija ġentili u l-aggressività, qed tifhem? Anki il-public speaking, meta inti tkun b'ċerta bħal Hitler u Mintov, kulħadd jekk kemm jaf Mintov kemm ma kien jaf jitkellem xejn li jitħaq bin-nies bħal Hitler, għax inti trid l-intonatura tot, fimt anki meta mmur il-knisja, kont immur il-knisja jien kont nisma' dawn l-affarijiet. L-speaker ma kienx ikun is-suġġett u s-sustanza, l-intonatura tiegħu. Allora meta tiġi għall-mużika, hemm ċerta adjacent frequency kif qedlek fil-kuluri. Illi mhux sudi huma transient. Il-konsonanti pereżempju, k, t, p, ma sax tagħmelhom continuous, għamil il-vokabli, għamil bil-konsonanti dik. Ma tistax. Għax l-ewwel biċċa biss kienet, fimta? U dik hija aggressiva, fimt? Tista' tagħmel. Ma iktar arja dik naħseb. Min dan dik l-arja? Qed tifhem ġifri il-moħħ tal-bniedem irid ikollu ċerta poeżija. Li hija soothing, jew bil-ħoss, jew bil-kuluri. Għax tiddependi meta r-rata ta' bidla tkun
mhux adattata. Jien għamilt investigazzjoni ta' Dockyard waqt mitu qiegħda insomma di l-investigazzjoni, mitu xamsa minn nies. U l-avukat insomma rrid jitkassa daqsxejn miegħi. U naħseb jaf minn huwa da, m'hemmx jaf insemmuha. Id-dock arm kienet iddur hekk. Testendi biex tisbaħ il-vapur u hekk, fimta? U meta waqgħet di qatlet ħamsa minn nies. Għalluli, Sur Puletti, għandna ħarġurina waħda kif għax ma qbattix, kif taħdem l-arm. Il-pożizzjonijiet tal-arm għax ma qbattix bil-kamra jena. I see. Dan huwa d-dock, number 6 dock dak jien tajjeb, u di qiegħda mwaħla hawnhekk tiġri mad-dock u tista' tinfetaħ hekk u hekk biex toħroġ il-barra. U mbagħad iddur law u ddur lem biex taqbad il-pożizzjoni tad-dock fejn ikun. 33 metru qed nitkellmu ta'. U għaw kien hawn in-nies u kien hawn in-nies. U di waqgħet. Terz ta' ground tal-futbol. Ġara qalu li il-Bura Veritas għamlu il-testijiet tagħhom sabuha tajba. Fimta għalli ħobba ġen semmur id-dar di u investiga daqsxejn fuq il-ċertifikat li Bura Veritas. Jiena għamilt ix-xogħol tiegħi bħala inġinier, imma minix ir-raġel inħares lejn mara jew raġel jew dak kif u nara x'jena. I look for the rate of change. X'għamlu? Kif ittestjaw għadi? Għamlu hekk kara. Raw id-distanza ma nawsaw. U għamlet hekk di. Għax il-lowdja kważi tunullata. U bad neħu tunullata u reġiċi posta, mela kollox sew tajjeb għax ma tawġiġ di. Għamlu hekk. Reġiet il-lowdjata u reġiet hekk. U ġiet posta, mela kollox all-right. Di l-lowdjata u għamlet. Għalihom kollox sewwa, fimta? Kollox first class. Emissa għajja irraġunaw intom. Dana id-dok qiegħed. Tajjeb id-dok qiegħed. U din hija id-dok arm. U se nittestjawha. Dina hekk qiegħda mqabbla maw, right? Issa, di qiegħda hekk u l-lowdjajta. L-effetti jom qabla maw għandha xi xogħol, qed jagħmel xi xogħol id-dok hekk. Mela dina aħdmu l-mathematics intom, bas għandilkom di kienet 80 hekk minn Awsfel. Niżlet 70 u redet telet 80. Mela differenza kemmi? 10. U ma qalu li all right għax ġiet f'posta, fimt? Dawru għalaw. U għanet lat ma tkunx l-istess. Mela di kienet 100 hekk, niżlet 90 u telet 100. Kemm bidlet? 10. 10, bravo. Di kienet all right għax ġiet telet sposta qalu huma. Di kienet pereżempju 120. Niżlet 100. U telet lura. Ġiet posta qalu ma kollox sew. Imma kemm hija differenza? 20. Għalfej mhux l-istess bħal l-oħrajn mela di. Meta di kienet qiegħda hekk, x'mexa? Imma qabda mad-dog di hekk. Id-dog stess? Meta d-dog. Mela sentej qabel kellhom il-klus. Li di qed timxi. Ħadd ma faħ passi. John Nikpi. Malta jena, Nikpi. Mela. Issa l-oħra stednuni biex nara l-buzz li jkun hemm waqt il-funrun tal-Garmin u kellhom raġun. Dis-sena se terġa' ssir fit-18 ta' Ġunju jekk int għandek bejn 9 u 99 sena tiġri tom jew tirkeb ir-rota, applika issa mill-ħolqa fid-deskrizzjoni. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenzi tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jiet nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Mallija u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Għafa sabru. L-aħħar mistoqsija għalija, għalik minna ħatija hija l-iskop tal-ħajja x'inhu? Issa dina meta kont Ingilterra waħdi ġifieri. U għamilna ħafna dibattitu ġo l-universitajiet kollha kważi jagħmlu għadi. What is the purpose of life? Or the meaning of it. Or the meaning of life. I think it's a silly question, it's a stupid question, you see. There's no purpose and there's no meaning in life. Predeterminat.
you have to make it. The purpose is yours. There is no supernatural sort of father who's going to Yes. I think we both agree that there's like a predetermined cast. Issa. Allura, Però għed nasib li hemm xi ħaġa fil-bioloġija tagħna li tfittxu. of course, neċessità hija xi ħaġa. Imma inti tittamlu, there is no predetermined purpose for you. You just happen to be daddy u l-mam intaqgħu and they behaved normally and Obviously, bħala purpose mux nistaqsik tipo destin, so mux li inti twilid biex jissir il-prinċep tal-Afganistan. Etnajrek, the purpose. Issa jiena il-purpose. What makes life worthwhile? At least għalik. Issa. Għalxi raġuni li l-kważi laqqas t-spiegaw. Tkun miexi fit-triq, per eżempju, u tintaqma xi ħaġa. Xaħti kollu bżon xi għajnuna, per eżempju. U inti mifrok titlaq lem, tgħid ħaniprova, mhux għax kun trittejnu, kważi biex inti tittessel lek innifsek. L-Ingilterra, per eżempju, kien darba intqajt. Nkun qed il-Lake District, per eżempju, nara karozza wieqfa. Darba rajt karozza Rover ġdida, u kelli mistatila dik il-landedi xieħa li jtlek kienet ġidmieza. U jena billi Malti, u kelli ftit leħja ta' xi 3 ijiem hekk, kont naf ir-reaction se jaħsbuni se jħarsu lejja, u dik kont naħdu into account. Jina dark, u kont għadila marki nimxi miegħi ħalli ma ntihomx qatal dawk dik ċerta sensitività li jina għandi. X'imdad nixtieq li m'għandix ta' ġifieri, ma insomma. Allora, the Rover approach għajtom bil-mod, anki dik l-approach tkun daqxej easy on it, U għajjat mill-bot. Would you like, do you need any help, fimta? U għajt taffi issa situazzjoni. Bat approach għajt, għatela what's wrong, madam, it looks like a new car, jena t-tiz għatli. U d-dadi u l-mami taħħa, dil-mara għat il-suqija, kienet ikalla forsi xie 40, u d-dadi u l-mami taħħa xie 7 qed jimbuttaw l-karozza. Għatlax ma nistax t-start, ja? Għattela ħanilek, nistanajna kien ftit għattela poġġija f'gier, insomma, fil-gier. Għatli, but she won't drive. Għattela ma importax, għatli, but are you trying to take the mickey out of me, jek, mill-ewel, ta? Għattela, importat obdini. Għatli, which gear? Għattela, second or third, jena, ma għattela mela fit-third, jena, u ma t-dort fuq il-mlom u l-missier. Għattela, give it one push. U daħarsu lejja, insomma, għattelom konu I'll help you, buttajta di karozza, fimt? Bat, insomma, kella l-bimma miftuħa, it-tiqa miftuħa, għattela, prova start, ja, senjora, jena. Għattela, but she won't start. Għattela, I think she will now. Għattela, are you kidding me? Għattela, no, I'm not kidding you. Għattela, all right. Għajta fil-gir, u għamle, bum, għadda il-karozza sabiħ, wow. U ħarset lejja. Għatli, are you some angel in disguise? Għatli, what happened? Your starter stuck. Without diagnosis li jina. Għandi. Tużom biex isektejn. Imma mux dejn, darba kelli ħabib tijaj u koll l-istess. Ġviri tajt li l-ħajja hija. Biex tejn forsi. L-skop ta' ħajja l-altruizmu. Naħseb u biex tejn, ma toqrat intil-mintejn, fimt? Għaxa toqrat intil-mintejn. Darba din ħanidlek, darba kelli ħabib tiegħi jena salvu xwireb kien da. U kien fil-Royal Air Force. U darba għadda komment li aħna l-Maltin ma nibżon l-instructions li għandhom bżon l-Ingliżi. L-tension fimta, ma bżon aħna naħdmu minn instructions u ġilet miegħu s-sergeant, ġilet waħda miegħu sewwa. U li telet qudiem il-commander ta' ħalfar, insomma, ta' taqari. U bat, insomma, kombinazzjoni importaw żewġ fire engines kienu. U l-fire engines irridu kunu very fast, u kellhom Rolls-Royce engines daw. U għadha minnhom kienet għamel 80 miles per hour, 88 miles per hour, l-ħar ma setix titleżjed minn 30. U kienet kollox ġdida fjamanti,
Allora l-Wing Commander għajat Salvu. Għallu, tista' tipprova dak li inti qed li tliet xhur ilu li intom il-Maltin taħt ma xar ma stanx iżibur kaptu tagħhom dawn. Għallu bħalissa mistux jiġu għaw Malta biex jiġranġawhom. Għallu, all right. U da Salvu ta' parsi, san semmi l-istim. Għallu li trid intik. Allora, għallu tini il-ċalipule, per eżempju, biex jaħdem miegħi. Għallu ċalipule għandek l-iktar baħna li għanna fil-RAF. Għallu ma pule li nejdlu jgħamil, fimta? Għazil l-dal-bniedem. Għal-tawlu l-Wind Commander. Taw il-Fire Engine, xissija wara iċempillu l-Wind Commander għallu dik l-esta ta' għallu għed taħdem. Bat l-uffiċjali mill-ewel Wind Commander u marru għakol, fimt? Biex jittestjawa, pejsjawa u tellet 88 miles per hour, kif suppostu. Għajatlu fl-uffiċju għallu tittejli xamiltila. U xie għallu għaffarit zar sir. Għallu tittejli xamiltila Salf. Għallu u le sir, għallu don't worry about it. Għallu Salf tittejli xamiltila. Għallu lajt il-karburaturi. Rolls Royce da daw kienu għallu kajjiltom. Daħalt il-drill biex nara kemmu ma fondi. Da ma kienux qed jaqblu fl-imkien. Għallina derli li għandi nimodifika il-karburatur. Għallu xamil, għallu taqqabtu. Taqqabt il-karburatur Rolls Royce, għallu biex. Għallu għed il-ċali ġib li American Brace u taqqabnijom bil-mot il-mod sa' kem ħassejt li t-nejnu. Rebekkina. Għallu mbagħad, għallu xħareġ mit-toqob. Għallu xħareġ mit-toqob. Għallu ftit aluminium u ramel. Għallu x'taħseb. Għallu x'intkom l-Ingliżi, għallu ma għattux attentik f'fondhom il-karburaturi, għallu għamiltu żball. Għallu Salf, għallu nixtieq, għeta ma staċet flus, il-ħija kienu jtuħ il-flus, ħija għandu xi 7 patented għal-Royal Air Force, Iwa ta' u għallu titti kol miegħi għal the next xarej ma l-uffiċjali kollha fuq il-mejda tiegħi. Għallu għara minni xaħti kelmek li l-ek, fimt? Jimri għanna nies illi daw jħasram l-edukazzjoni laqqas bistat kasom. U kif sar daqsek bravu dan? Għaxem xi ħaġa fil-bniedem, il-dinamika, il-proċess li jagħmel f'moħħu u ma ħafna jagħmel memorja tal-lingwa. And that is not measured by Jose Aquilina and Company. U ħafna edukaturi, they don't know about the rate of change. ħafna pilots kienu jmutu ta' 18 sena. Anki għaw Maltin għamilt orti, nishtiq nikbita. Ara tifimix, u forse nispiċċaw bdita, jeb. Forsi dina jipprovaw għanniesu. Mettix il-kulur tar-ratata bidla, inti apprezzajta l-eċitament u dar kollu. Issa jena applikaw għal xaġora, jena għal għajnejk. Inti mort is-suq, all right, inti suq karozza. Issa inti għandek parajnejk, bħal pilots, uħrajn. Issa, inti għatara lili, kem jena l-bot minnek, John? Metru 20. Ok. Mela dik id-distanza, illa l-anti meġira di-distanza? Il-għala. Kif immeġaj? Għandek parajnej? Parajnej f'kuntesta, tfajt biex distanza f'kuntesta affarijiet oħra li huma dak it-tools biex ta' Le, mux għek biston, inti għara mathematician, inti għandek parajnej, għandhom distanza separati daqsek, inti għamil triangulation fuq il-mnieħri, u skon dak l-angu li għandek, jek dak l-angu jkun ek, jinkem jiet il-bot. Jiet iktar il-bot. Jiet ek, kim il-bot. Iġifri għajnejk għedin il-bot minn xuxin, biex jinti tkun tista tara d-distanza jek. Allora d-distanza tista tara instantanjament inti. Immissa ħana mill-lek dil-bicċa xogħol, issa fimt? Ħanu zajdejja. Ħana għedin il-rekordja? Ħanu zajdejja. Ejdi l-speed ta' idejja xinu? U kif ħankejlu l-ek ġviri? Essa diki. Flima units set netkelmu? Nitlaqom l-units. Kif sen kejluħ? Ok. Inti moħħu ħajnejk ma jistux jikejlu velocity. Ma jistux. Out of the question. Allora inti t-tuża id-distanza li tista l-bambin tak id-don taħħa tajjeb.
l-equipment ta' biex inti kej il-veloċità. Allora kemmi tajba, di distanza kemmi? B'zero, per eżempju. Le. Min għawalem? With respect to the wall. With respect to the wall, it's at a meter, let's say. All right. Di mandiġ velocity, allora di stationary. Issa għalla għajnejk, erġaf taħom. Kemm il-bod? L-istessu. Just a meter. Allora di għed timxi. Dik qed timxi, le. Le, għala, għax inti rajt żewġ pożizzjonijiet f'different time. At the same place. Ma li hija static. Issa erġa' ħares li għadi. All right, għala għajnejk. Iftaħhom. Erġa' kejla. Għalahom. Erġa' iftaħhom. Fimta? Inti kejl distanza hemm, distanza għaw, distanza biss inti kejjilt. Imma inti għandek il-ħin ġo moħħok li huwa subconscious kejjiltu. Allora, id-difference ta' distanza, division by the time, it took to, that's the velocity. That's the speed, yeah. So that is a calculation, neġunġu għal-mużika. Għandax taqsam ma di l-mużika u kol, fimta? Inti tamel calculation. Fimta? Iġifri jekk inti tkun qed issuq u tħares li l-oġġett, kun pilot, karozza, tħares li għajek kara, inti tmut. Għax dik t-sekkola veloċità. Inti t-tamelek biex tara veloċità. Għax t-żewġ pozizjonijiet with a different duration of time. Tara space and time li ġuħ fl-imkien. Mela, il-veloċità għat ma jista' tkejjilha jekk inti ma tagħmilx a duration of time. U żewġ glances. Jekk inti ma taħdimx is-somma. Issa tlieta, jekk titla acceleration, għax inti mhux billi għandek il-velocity. Inti se tagħmel b'xam, inti trid 3 positions with a different ratio għax meta tkejjel D. All right, waħda. U bad D ta' fil-velocity bejda. Issa D ta' fil-velocity bejda. Mela jekk change of velocity ma' D, inti ta' fl-acceleration. Għalhekk il-ħafna pilots kienu jmutu, għalhekk ħafna l-inċidenti li nara fit-traffiku l-każi tal-qorti. Għax ħafna nies ma jafux jaħorġu l-informazzjoni mir-rata ta' bidla u r-rata ta' bidla tal-curl of the curl of the curl of the curl. Tara? Ħafna nies jaslu sempliċi sal-position. Dik qiegħda hemm u l-artisti u reliġjużi huma dak, I'm afraid. Ħafna teachers, ħafna daw li jagħmlu l-edukazzjoni meta inti għeddi sabiħa jaraw l-static shape. That's absolutely superficial with respect to għara kemne, jena sa ġilet miegħek ton, all right? Bil-boxing meta d-darba. Issa, jekk inti kapaċi, tara d-distanza biss. Ok, jena antik daqqa ta' pon u nibbiċrek. Għax inti ma tarix ġejja, imma kieku kapaċi tara idejja miexja għanda velocity, inti you predict. Kieku inti għandek li tara did acceleration ta' ġivi jena għadni għara sejja, John, tara dik acceleration issa, din hija velocity, tara constant velocity. Jekk inti għandek li tara l-acceleration tiegħi, tara, importanti kwalifika da xejżjed, għaw għandi moħħ jena, qed jgħid il-D biex naċċellera. Ġi dal-moħ qabel di, Mela. Jiena, moħħa ma taxtara inti. Imma għana ma jlek, fimta? Jekk inti għandek il-ħilak f'namil waqt l-interviews, narak u għamitilek diddar li lek ta' just like that. Tara ideja ta' ċellera, ziggi li lek nolqtok bil-boxing, għax mux twarrabli. Iġa ħafna nies jaraw l-arti u de bħala pożizzjoni. Arti statika, fimta? Imurru l-knisja, kemm sabiħa di, Leonardo sabiħa di. They're no good to drive a car, they're no good to drive a... Imagine a pilot. Inti għat issuq, inti l-pilot, all right? U jina target. U jina għat nsuq qoddimek, all right? U l-machine gun tijek, jina għed fil-sajt tijek. Tolqotni, jek namxi lem u inti warajja zat tijek. Xtara inti, jek jina l-opponent tijek u miexi qablek, inti għed warajja u se tisparali. Jina għed fil-xena tijek. U inti miexi lem u jgħet nimxu warajk, għet nara l-patata un. U xtamel, tolqotni? U kif? Illa, għax inti distanza għed tara, fimta għed tara il-cross-eye, tara jemmek, mux għed tara moviment, jina għed jemmek, u ċempilni. Imma kif jina għamil oblique angle issa-ek, at constant speed, all right? Għamil għat triangle-ek. Fejt t-tispara inti?
Mal-ġem tijak, and I can easily predict it because if you're traveling at a constant speed, it's easier to predict. Thank you. Imma kemm il-darba titħares lejn it-target biex tolqtu? Darbtej. L-inqas darbtej, thank you. U ma tisparaw inti. Għax mbagħad tittamel id-duration tal-balla kejġejja. Tara issa il-mathematics nagħtu kważi qed jaċċellera issa. Allora ħafna pilots, ħafna drivers tal-karozzi, ħafna nies li jitkessu bil-Mustangs u ma jafu xejda. U speċjalment ikollok xi tfajl għadejk, ikollok xi ftit whisky. It-tar leja, leja, id-droga, is-seks, il-mużika. Nista' niġġeneralajjen biex noħodlok il-kapaċità taħseb. It's as simple as that. Però hemm trade-off li għalija. Of course. Fis-sens li toħod il-kapaċità li naħseb imma tieni pjaċir kbir. Le, of course. Dik hija. Imma dik hija l-evanġeliżmu li mort il-knejjes jiena, dik hija l-ħisti u dik hija l-nies li kellek hawnhekk jitkellmu fuq knejjes li jmorru. Fimtni, it's not very simple, including Rizzo għallek li jibża minn ċerta nies. Fil-verità m'hemmx tibża xejta. Għax huma jaktjawa biex jibezzu n-nies. Tifqa xjafu l-nies ma jafu xikkalkula kif għetlek jienu. Imma deta hipnotizmu taħija, per eżempju, għallu hu paċenzi, għallu anki li għallu għata. U paċenzi għallu surpuli, għallu għax ma nisaxne, li l-ħat mi jħobnizzak. Imma ħabba l-equal vote u l-intonatu tal-public speaking, u l-intonatu tal-mużika, titnejjek bin-nies kif tridu. Kif trid. Immaġna, tista' tispjega kif Hitler. Ma l-darba speċa nafu l-qawwa ta' public speaking x'inhu, nafu li ċertu kadenzi għandhom ċertu kongruenza u effett mal-bniedem biex ta' fl-aħħar mill-aħħar biex dik hija r-realtà. It's an immutable fact. Yes. Yes? Yes, yes. Allora fis-somma tagħna meta naraw kif l-aħjar tiġi imsawra s-soċjetà, biex ta' huwa tajjeb li dik l-skill, dak it-talent b'xi mod jiġi harnessed għal b'riżultati pożittivi. Meta kollok nazzjon, b'ċerta kultura, tradizzjonijiet u folklore, per l-festi tagħna, fimta? Tihom il-bandalori, it-sin-sin-sin. Il-mużika tagħna Maltija bbażata fuq sin-sin-sin. Ma tantx l-atmosfera li għandna u Malta, l-kultura li għandna, l-aggressività li għandna fid-dem tagħna. Ma jistax isir walza u Malta. Ħadd ma jibni walza u Malta fil-mużika, ħadd. Għax m'għandniex biex, fimta? Mentalment m'għandniex biex. Imma sin-sin-sin u drums u marċi, u ġeneralment il-marċi huwa sin-sin-sin, imma rasuża. Tajjeb, u ċerta marċi Ingliżi. I mean, l-orkestra, per Suza. U l-Ġermaniżi wkoll għandhom. Aħna m'għandniex dik, fimta? Qatt smajt il-marċi ta' Suza. Le. Beautiful, beautiful, beautiful. Aħna forsi li għandna huwa l-innu Malti sabiħ. Fimta, l-innu Malti sabiħ. Imma daw l-effetti umani, I'm afraid, inħoss li huma kollha permutation rhythmic, tifhem? Imma mhux fil-poeżija biss. Il-żbuħija li inti saqsejtni għaliha. Nasbija wkoll hemm element li huwa riflessjoni tan-natura wkoll. Eżatti, thank you very much. Il-fjura li jiena u rejtek għaw tas-seks għaw dik il-bira, jta? Il-natura paċenzja, sinjura, in-nisa Maltin tajjeb u n-nisa li għandu kulur differenti minna. Dejjem jilbsulek kuluri vivaċi. Aħna l-Maltin n-nisa tagħna red, white and blue kienu jilbsu qabel. Red, white and blue. Kontrasti enormi. Mara li m'għandix kulur abjad, jagħmel kontrasti għal affarijiet, debijiet aħna, debijiet. Fimta? Mara Ewropea li qed tgħix fil-kesħa. In-natura tagħha wiċċa. Bajdani. Ma ftit aħmar. Ruxxjan, il-kelma u tidher sabiħa. Qatt ma tilbislek deb, qatt ma tilbislek mara barranija ma tilbis deb ħafna.
Aħna nilbsu d-deb. U namlu għaw. Dawk huma kollha biex inti tipprova tinħansja il-kullur naturali li mhux se ngħidlek li hemm eċitanti li Ma toħloq rate of incidence bija. Too much. Dak huwa dram, dak huwa transient, dik hija ratata bidla too much. X'għedhom dak il-pastel colors għanduk ngħidulhom hu. Meta inti tpenġi xi ħaġa bil-pastel colors. Jew prime colors Jew prime colors insomma. Tittoqgħod joqgħdu attenti. Għax meta tħares lejn xejn tara soft, anke d-dawl. Le pastel colors, right. Fimtni? Dik huwa effett kollu. Matematiku taġ il-permutations tagħhom u l-combinations, permutation combination f'kollox issiba. Imma natura ħares li kulinkwa asfur u kulinkwa pagun jew ditrit. U wara ssib xi kontrasti koroħ fil-kulur tal-annimal. Saf asfur, kanarin, fimta. U komparjam mal-bandolori Maltin. Madonna santisma. We don't know what we're doing. We're disturbing the mind. Ħares li għana ta' kanal. Fimtni? Ġifieri inti tajt li jeżisti a universal canon of beauty or universal framework John, of beauty. ho paċenzja, orejtek daw. It doesn't come to that. Imma orejtek daw. Yes. Orejtek daw. This is all in here, fimta? Le, jien naqbel miegħek ta' ġifieri, għax nisma' nies jgħidulek pereżempju Madonna kemm nibnu hekk raħaw Malta, jgħidulek imma l-żbuħija suġġettiva. Ġon, anki f'dil-odda, meta tara odda, jiena għamilt ħafna għat-tifel tat-tifla. U l-breħ gustajt għal-mara tiegħi, by the way. Għamilt da kollu b'linjam jiena, pliers, b'linjam, il-kurva tal-handle hekk, jekk ma narix sabiħa, ma nagħmilix. Jiġifieri anke fl-odda, ħares lejn l-odda titpaxxa bil-kurva tal-odda. Għamilt handle ta' mqas, għamiltu jiena l-mqas, fimta? Meta mietet ommi, kull ma tlabtom il-ħuti jiena l-mqas tal-mami tiegħi. U kollox jistgħu jieħdu. U tlabta għadu għandi d-dar. Imma il-handle kif huwa ergonomics hekk, ikkupjajtu fl-injam. Issa l-barra l-bira għadli ċal, għadli isma daqxej, għadli jara, l-Ingilterra qed ibjow ċikkulata, taf kif fatt fuqhom. L-odda mluha biċ-ċikkulata. Taf kemm sabiħa imma. Kulħadd ħerqana kemm sabiħa l-pliers, kemm sabiħ jkun għalija John jiena. Id-dar tiegħi, inti taf, il-mara tiegħi tolleranti ħafna miegħi. Imma kull iskejjel kollha sibli skola waħda li hemm biċċodda mdendla mal-ħajt. Kull ma nagħmlu. Laqqas waħda. Biċċa siġra. Impenġija fuq biċċa karta. Għax il-flattijiet minnhom ġo city. Tajna s-siġar kollha. U biex naħsbu mentalment bl-illużjoni ta' siġra penġejnija. U qed nedula s-siġra penġija isbaħ mis-siġra veru. Arax miġnunati tħanna fihom fis-City Life, qedlek is-City Life xtati. Is-City Life plus il-flus, għax hija kundanna tal-umanità, iż-żwiġijiet, ir-relazzjoni bejn mara u raġel, u dak l-imbarazz kollu li miskin Rizzo kellu jiffaċċja. Jiena ma nifaċċawhom dawn l-affarijiet għax fortunat li nista' nersaq lejn da, fimtni. Imma ma jfisser ma nifhimhomx dawk ta' u m'hemm soluzzjoni għalihom. Mela, ħalek, ħana laqawek kallu max vera twila l-podcast. Skużani. Episodju, naħseb. Ma kont preparat tali, kont preparatek li ħajkolli bżon xeba stamena. Serita? Ejja, ta' Jina nsejtek kif morti, jina xina bdejt nibza li tal-pipija u isni tinkwetani ftiġini għal stessa naraw. Fl-editing dik mux tkun problema. Dik tinkwetax fuqa. Pero, mela, kif kienet, tistatini starija tal-axar ta' kif kienet l-esperienza għaw? Ħanidu għek. The conversation took me back 55 years. Ħassejtni li qed nagħmilha ma' nies. Illi tajtni ċans nitkellem eżatt kif inħossa.
U din hija l-affarijiet li kont nagħmel l-Ingilterra meta kont nagħmel dibattiti, Oxford, Cambridge u Newcastle. U kont nirrepreżenta l-Università nduru Wales morna noqogħdu niġġieldu hekk bejnietna. U kien hemm ħafna affarijiet. Jiena tkellim ma' Harold Wilson, Dame Irene Ward, kien hemm Roger Bannister, u kollha ministri kienu, u mbagħad kien hemm Lord Rochdale. Lord Rochdale għalli biex niġi għaw Malta nisħol fil-politika, għalli għannu nisir Prim Ministru. Mela, Engineer Pulje. Ħana l-għu għawek il-lum, nirgrazzjak tal-ħin u tal-impen tijak u Okay, thank you. tal-ġenerosità tijak. Mela, tlaqna?